dwar x'qed irednu? Nistaqsu kif u x'fatta u fejn. Il-Parti Staġġar! Fuq il-Parti Staġġar! Mela, tlaqna. Merħba għal poddata oħra, illum ħaniltaqgħu ma' ħabib tiegħi li huwa kemm boxer u coach fil-fadda l-aħħar mill-bieraħ tikkoċċa l-tifel tiegħi wkoll li mar diċentament u jidhirli. Ekku. Mar diċentament. Iċoqqos huwa Chris iċoqqos huwa mill-Ħamrun. Ġieli semmejna l-papa ta' ċoqqos fuq il-programm fil-episodju ta' Mason. Missier iċoqqos jiġi il-famuż Maġġur Martin li insalimlu ħafna minn hawn missierek raġel ta' vera. Iċoqqos ilu fid-dinja tal-arti marzjali qed jgħiduli meta kellek 4 snin. Ija. Meta kellek 4 snin, kellu diversi ġlidiet, jidher li 21 rebħa. Riju. Pros ija. Pros ija. Ħassa naqbdu kif distinzjoni bejn pros u amateurs, eċetera, eċetera. Ġiliet barra minn Malta, għamil training camps l-Svizzera, Londra, Stockholm. Reċentament għat li sejjer ukoll tiltaqa' ma' tziju ta' Tyson Fury. Ekku ija. Ġemgħa oħra. Li jismu Paul Fury? Peter Fury. Mela, ħatkun taħt ida kemm fuq l-atletiċiżmu tal-boxing, eċetera, eċetera, jidi interessani ħafna l-psikoloġija tal-boxer, nħoss li hemm ħafna li wieħed jista' jitgħallem anke jekk ma jkunx persuna jidħol fir-ring imma l-ħajja jaffronta b'ċertu mod li jkun qed tfittex ikollu ċertu qalb fil-ħajja naħseb taħdita ba' boxer tista' tgħallmek ħafna. Qabel ma nibdew nfakkarkom li dan il-podcast mhuwiex possibbli mingħajr l-azzjendi li jissapportjawna u għal daqstant inħeġġiġkom li jekk tixtiequ tiżguraw li dan il-podcast ikompli tagħmlu użu mis-servizzi u l-prodotti tal-azzjendi li insibu tant u tant appoġġ minn għandhom. Dawn l-azzjendi huma il-Browns, il-Seamless, il-Derek, il-Free Hour kif ukoll il-Manux li fil-break ħanifqgħu kaxxa Manux żur minn hemm, li MS il-Lavazza kafe ta' vera ġderek minn kafe Bros sa. Tajjeb ħafna. Iżda tal kienet li murdhom minn kafetterija normali. Vera ta' vera għamilna upgrade hawnhekk. Laqwa coffee pod li qatat. Xali ħiċċo. Mela, kif ukoll il-Tronics, il-Garmin, E-Cabs, Franks li l-lum għanna l-lum għall-ewwel darba għattieni darba fuq il-programm nippruvaw whisky ġdid li jidir li qiegħed Malta s'issa ħanisverġna aħna. U kif ukoll il-Kutriko, grazzi ukoll il-patruni tagħna llum għandna żewġ patruni magħna għax għandna issa grazzi għal Mark tar-Rec Media għandna viewing gallery, jiġifieri mhux sempliċi qabel kien ikollna patrun qiegħda warajja ma' Mark ma' spiex ta' stadium żgħira wara. Għaldaqstant min jixtieq jingħaqad mal-Patreons, patreon.com/John Mallia, apparti li taraw il-programm qabel ħaddieħor hemm ħafna affarijiet oħra li tistgħu tkunu parteċipi fihom fosthom li tkunu hawnhekk magħna u affarijiet oħra. Like, subscribe, ma l-affarijiet l-oħrajn kollha insomma. Merba, ċoqqos, merba. Aħna tajna l-lum fikonna memk il-Pavi. Il-Pavi. Ma' Mila. Mila u ommi, Anna. U l-ma. Kif jgħixuha il-familja tiegħek, il-ħajja ta' boxer? Fimni, issa draw, issa għanni boxing u fil-bidu kelli boxing ukoll 10 snin. Qatt ma ħadu gost li niġġieled, wara ċertu żmien, wara ftit żmien kif għamilt tikka żgħira kemm xejn isem, kemm ommu kemm missieri. Għalu li biex nieqaf u nibda nagħllem, għax inkwetaw, ovvjament, nagħllem biss, imma xewqa tiegħi speċjalment peress li għadni żgħira għandi 29, jiena dejjem nibqa' nolli l-livell tiegħi. Qabel il-mara ma kienx tinkwieta, mbagħad meta ratni li jollejt il-livell, il-ġlied jitwalu u jeħrax u kemm xejn, tifhem? Bdiet tinkwieta u issa tgħidli biex neqaf ukoll imma ngħidilha la tieqaf tmur taqbeż biżwiemel inti li jkollok debba ta' nofs tunellata taħtek tista' taħrab bik u mbagħad naqaf inġiret jiena. Ġifieri tnejn kemm inti kemm il-mara li tħobbu tagħmlu affarijiet li mhumiex tas-soltu. Laqqas xejn. Bħala sport.
Issa l-istess jiena qabel ma kontx ninkwieta ma naraħħa taqbes imma l-aħħar dabba li id-dabba li għandha bħalissa bir-rajt ta' taqbes bija meta mhux wara l-pruvata l-qasal darba, t-tieni darba wara trenjażew kif tippikja bija l-speed qabża oħra, jid prova żomma jsejra lura u l-oħra tgħadda rasa, titfa' il-bit tafħa u tibqa' taqbis. Le. Le, ġviri minkejja li inti l-sport jak diġa fih level, ovvjament fih level ta' riskju u periklu, meta tmbattar għal-ħattijħor jidħol għal-riskju u l-periklu. Fil-fatt, eżempju, meta nara l-xaħat, meta nara ġlieda tkun il-bot. Eżempju, anke jitħad tkun ringside inti, dejjem għandek benaw salbiet. Imma meta narhom jiena jisparjaw bejnietom u jiena qiegħed maħbula narhom speċjalment ikunu bla headguard u hekk. Hekk kalma nara. Tifhem? Break guys, ħodu pass lura, erġgħu bdew. U minkejja li inti jinġili raġli tiegħek spiex ta' ġili kunu gwerer twal ħafna, inti għandek stili u spiex ta' inti magna. Inti kostanti. Dik vera taġġibni dwarek li inti għandek isu livell u dak il-livell jibqa' hemm rounds kollha. Ġifieri inti qed tgħid li meta tkun osservatur il-livell ta' adrenalina hija aktar għolja. Speċjalment jekk jiġildu studenti tiegħi, speċjalment dawk li nkun għattajt ħafna ħin magħhom jew eżempju hemm tfajla, kont il-ni nafa u nikkoċeħħa u kellha 13, 12, issa għandha 20, on and off ma diċ t-treni regolari. Imma meta tiġġieled eżempju kunu ħbib tiegħu kunu sirna ħbieb eżempju waqt il-training, eżempju kien hemm ieħor sa l-oħra ġġieled ukoll. Mat fil-COVID kien jiġi għandi nitrenjaw fl-imkien u kollox allura jkollok dik il-bond iktar. Kważi iktar neġġida ruħi meta jkunu ħajġildu huma meta nkun ħajġieled jiena. Għax meta ħajġieled inti hija taħt kontroll. Taf x'in tagħmel, dieħel hemmhekk minnu laqgħu jħawwel, u rajt tista' laqla ġeba u titlef li hija li ddum biex tirkupra minnha. Imma xorta, inti għandek il-kontroll fuq il-ħaġa. Inti l-kaptan tad-destin tiegħek. Meta jiġi xi ħadd ieħor tista' tagħlmu kemm tagħlmu u tgħidlu kemm tgħidlu. Nġiri bniedem da li huwa titfalik ix-xelluk slip jali l-lemin u teħi l-cross minn fuq. Warrajt fil-kantuniera. Joħroġ bum, paħ, minn l-ewwel. Iwa. Ftehemna, ftehemna. Però mhux ma nistax nifhem. Per eżempju l-aħħar darba kien hemm Meryl Streep u għamlet speech għall-Oscars minn għalija u qalet biex ta' the martial arts are not arts, bdiet vera tmaqdar spiex tal-contact sports. U bdejt ngħid imma dit tifhem kemm trid mental acumen u immaġinazzjoni u waqt li qed taqla bil-ponġo wiċċek biex ta' vera nista' nifhem li qed ngħidu li nista' nifhmu dal-istudent li spiex ta' dik it-tension kollha qed jaqla għajjin muġuħ u jerġa' jagħmel l-istess ball. Mużik. Tifhem għax hu bniedem u spiex ta' Kif kemm il-darba għamilt jiena probabbilment bil-coaches tiegħi jgħidu li huwa għamel hekk jaħsra. Kif idea dik il-bond bej il-coach u l-atleta? Fil-boxing naħseb bħal individual sports oħra. Meta inti għandek individual sport, boxing ovvjament, naħseb speċjalment dik coach idum miegħek għal tul ta' żmien ikollok iktar dik nara bonda x'inti taf li l-sport u għana iktar perikolus. Eżempju bħal tennis. Għal-mod tal-għamil sa' mux għatem maqdar il-tennis. L-ebda individual sports uħra. Ma combat sports meta inti bniedem qed jippreparak biex tiġġieled u qed jara tbatija li inti tgħaddi minnha kuljum fi training. Tbatija għalija gost. Imma tifhem. Ikun hemm iktar dak u jarak timprovja overtime. Ikun hemm iktar dik irab eżempju jiena il-bieraħ tal-lajt post Instagram fil-fatt Steve Martin ilu coach tiegħi u nitrenjaw fl-imkien u kollox, illi nafu mundu kelli 17.
12 sena. Il-nere treni regolari, miegħu 10 snin. Ġifieri kważi kun hemm rabta ta' biberija kbira u jiġi parti mill-familja tiegħek. All right. Ġifieri naħseb naqra differenti. U għax hemm ħafna titfa' ħafna fiduċja fih. Mid-darba u elfu. Inti fl-aħħar mill-aħħar, meta jkollok ċertu esperjenza u mbagħad trabbi ċertu konfidenza u ċertu qoxra. Li jekk bniedem jgħidlek isma' qabeż mit-tieqa tgħidlu li qed ma naħsibx tajjeb għalija. Jiena naħseb aħjar ngħaddi minn ġol-bib. Imma mbagħad fil-bidu inti tittemmen fih u tafda fih li qed jgħalmek huwa tajjeb. Mbagħad speċjalment li tidħol ġor-ring u tibda tippruvhom l-affarijiet tgħid dak qal li nagħmel hekk u għamilta u ħadmet, tifhem ġifieri sinjal li jgħidli għall-ġett tiegħi. Affarijiet. Plus li meta tkun bil-qiegħda fuq il-bank qed ta' bej round u ieħor, biex ta' ma tantx għandek ċans toqgħod tikkunsidra jekk dak li qed jgħidlek f'dik il-minuta le tagħmlu dik il-minuta u qed itik il-pariri l-aqwa pariri li hu jaħseb. Inti f'dak il-moment ma tantx għandek ċans toqgħod tarbel isma' da parir tajjeb jew mhux tajjeb. Imma inti mbagħad fl-istess inti toħroġ u mbagħad tipprova l-istess ħaġa. Darbtejja ma taħdimx imbagħad you need to think on the fly yourself, tifhem? U fl-istess ħin u mhux dak il-ħin biss anke waqt ir-round stess ikun qed jigwidak, ikun qed jgħidlek minn ġol kantuniera. Ġifieri inti mbagħad dak il-ħin irid ikollok ċertu tunnel vision. Alla għażina ma tkun qed nħossem tajjeb. Fis-sens ma nkunx marit jew hekk qabel waqt il-fajt li ġratli. Ħafna drabi nisma' biss il-coach tiegħi li minn kollu fil-kantuniera u l-coaches tiegħu ta' kontrija, tifhem? Min nies ħafna drabi tibblokjhom ħlif meta eżempju taqla xi daqqa tajba jew tagħti xi daqqa tajba u nies tifhem dak il jew boost jew tajt isma' għandi bżonn qum nafu tiegħi. U kif tasu l-coach? Ifhimni Fis-sens ta' x'jagħmel coach tajjeb. Jiena kont lucky li meta bdejt kelli żewġ coaches tajbin, kelli Sensei Silvio u li Steve Martin li għalmuni ħafna. U da meta bdejt fil-kickboxing? Meta bdejt fil-kickboxing hija. Kont nagħmel kickboxing ma' Sensei u boxing ma' Steve. Għax inti fil-verità meta ma tkunx taf xejn fuq l-isport. Tmurant minn tmur, ħajkun jaf iktar minnek. Issa da, all right, jaf ma kellux ġilieda ma ħalek xina trenjajt ma dak, trenjajt ma li għara, għamiltek, isma minni, bqa miħaj. Tifhem da, ovvjament, everybody needs to sell himself. Issa jena, oħti kienet marret tipprova l-kickboxing, ma ta' kelli 17 jena, waqt li konna dej fil-staġun tal-futbol, u fil-sajf ġitni l-gran idea l-mor niprofa, u għattarax kien jismu. Dak jena, trend number, ċempiltlu, mort u ġobni, għaxbitni l-atmosfera, ġobni kollox. U għallora automatikament bħajt immurek. Ġiri tibdejt bil-kickboxing. Eżatt, hija. Kemm diffiċli kif shift minn kickboxing għal boxing? Naħseb jiku iktar tkun diffiċli minn boxing għal kickboxing, għax il-kicks iktar diffiċli biex titgħallhom mill-punches, biex titfaħħom ovvjament biex taħrabhom. Storja differenti biex taħrab il-punches, combinations. Imma Bħala footwork, kemm footwork u hekk differenti anke stance, kickboxing toqgħod iktar roli, toqgħod iktar stand-up. Guard toqgħod iktar roli, ma tantxaw minn jazzar da jiġreb bideh iktar l-isfel. Għaxek taqla kik. Ġorasek li. Ġili rajt? Ejja. Kif kien dik l-esperjenza? U għed mill-videos li għandu l-iktar views tijaj fuq YouTube. Meta light knockout wara 5 sekondi. Jekk għaddew 5 sekondi. Fiġri ta' kickboxing. Ħriġt tajt 1-2 minn għalija. Punches? Ejja, ippifitjajt. Lura, u darmijaj, tefa ġeb, u flok il-qajta jew għamil ċaħġa, għamil dek lura, bjedum l-isfel. Italla left high kick,
U ħadni bull, ġoki dumi, ġoġi. U kellna xinkar, ġiviri. Tal-fom. Ġifiri bil-qasba ta' jelek? Bil-qasba, eżatt. U waqajt, ġorbula, et jod li referi, omt mill-ewwel għax dak il-ħin ma konx naf isma. Tittuħu late count. U Tittuħu late count ġifiri? Tistenna referi jod, lakxin tista' jod u mill-ewwel. Jon kella, jek tkun magħak ikollok esperienza, tuħu dawk 8 sekondi, tiskanta kemm 4 sekondi jagħmlu differenza biex inti ġib l-orientation tiegħek lura. U kif tisma' 9, bum, tqum bil-wieqfa. Jiena qomt bil-wieqfa probabbli mal-4 jew 5, apparti d-daqqa ta' sir li kont lajt kienet kera. U Steve jagħmel il-referi jagħmel ma nafx għalli. U Steve kien fil-kantuniera u sens jagħmlu Chris, indurek, inħares, imma il-vision tiegħi l-ewwel daret rasi, mbagħad daret il-vision bil-mod, mbagħad waqgħi ġoħbula. Allura referi għamilli wave it off. U dik kienet l-ewwel darba li kellek esperjenza daqshekk kifra? Know your food. Book your food intolerance and allergy test now. Browns. Le, ta' kik kellu għada t-tini wahda kienet, dik it-tini wahda. Ta' kik kienet l-ewwel darba sqallija, l-ewwel ġilta kickboxing tiegħi. Kont ġrit ma' wieħed kien black belt fil-karate, ma' boxing ma' kollu idea, daħal kickboxing biex jiprova. Għamilt randu nof sentieħ, essa jiena dak iż-żmien kont il-nirtrenja Lulju, Awwissu, Settembru, Ottubru, 4 ġurnata nofs. Ġifieri tistraħseb il-livell li kellu u l-livell li kellu. Imma f'daqqa waħda jagħmel hekk quddiem wiċċi. Jagħmel hekk kif ġifieri ħareġ il-ġeb? Ħareġ il-ġeb quddiem wiċċi. Jagħmel rolling thunder kick ma nafx ġiex rajta fuq l-internet. Le. Jagħmel eżekutrum bajsar quddiem. U jtella siw dritta u jieħdok bil-takkuna. Fuq wara, ġoki dumi. Bum, ġorbula, nara r-referi jagħmel li 1, 2, 3, 4. Kien hemm Simon għax is-sensej ma stax jikkorner jani għax kien ikun referi wkoll fil-ġismu Simon l-Spartan. U nisimgħani ġo, min jibqa' u niftakara ċara. U għax jiena referi bdejt nagħmlu hekk għax inkont għad ġej mill-futbol biex jgħin inqum. Insomma, qomt, komplejt niġġielet u komplejt niġġielet imma dizorientat? Ejja, dizorientat, jimra li kont qed nagħmel kollox sew normali, ma meta tara l-video ta' ġlieda wara minn qabel il-knockdown għal wara knockdown tara differenza fl-speed u f-sharpness tal-kicks u tal-punches. Però inti ma kontx qed tħossok inqas sharp. Le dak il-ħin le xejn. Inti kollok adrenalina Ġesu Kristu għaddejja minn ġofiku. Dak il-ħin. U wara li ġarrabt daw iż-żewġ momenti diffiċli. Għalfej komplejt f'dal-isport. Mux f'dal-isport, fil-contact sport. Rit nirnexxi. Fil-fatt ġimatej wara l-ewwel darba li wara dik it-telfa fanni naf wara dik it-telfa l-għada għadnejn il-sħabi jagħmlu warm-up u hekk, imma naħseb kelli kemm xejn concussion għax rrid inħoss eżaddiexa, insomma ta' jkollok id-deni. U flaxija kellna party tal-Federation. Da fisqallijiet ngħidu? Xrob ċarba kif għattilkom, kont nagħmel. Spiċċa waslu mid-dar bil-karozza li l-ħbib li għamil temmek, mhux id-dara u l-hotel li għamil temmek sqallija, u mbagħad l-għada għom torrajt. Insomma, u ġematej wara, meta nżilna, ġematej wara li nżilt Malta, rġajt iġġilit u rbaħt b'nokawti kraħjena. U njeżel jina nteħkik u... Kif u njeżel, ġiviri u njeżel? U bada jgħamil slip left, eżempju slip right, bida ħawis fedek taħt għeddumu. U dak il-ħin jena kif għamil slip layer right, layer left tijaw, jena tal-lajt il-right kick tijaj. U l-tajtu fil-nofs. Eżak għandek head-on collision. Ma għamx minna. Momenti bħal daw,
ikunu meqjusa, ġifieri inti tkun qed pereżempju tieħ il-fakes biex tara da kif ħajreġixxi. Dak iż-żmien le. Dak iż-żmien le. Jekk tara ġiex ritratti li hemm tiegħi Facebook u minn dik iġrieda, mba antiki sew, 2012, Novembru. Tarani ritrattu għati jedek. L-għor jedek. Ġifiri, dak iż-żmien le. Issa hija. Issa fimni. Għax mbagħad wara ċertu żmien tant issir komdu inti, ġorring. Li tkun kemm tkun ħarsa ġdida tibqa' taħseb, tibqa' kam, tibqa' tħares. Minn taħt eżempju qiegħed fuq ġewwa ta' tara hemmhekk kif jitfa' daqqa tara l-istonku, pum titfa'. Naħa l-oħra pum niżilu l-ingwant tagħtih minn fuq. Però sakemm wasalt hemmhekk. X'kienu l-iskumditajiet? Għalfej kont tħossok anzjus, x'kont tħoss fir-ring. Jiġifieri meta waqt il-ġlieda xorta tkun qed tħoss ma nafx paniku, ansjetà. Waqt il-ġlieda le. Waqt il-ġlieda rari. L-unika ma qas da żmien meta kont għadek qed issib saqajk. Le, ansjetà u paniku qatt. Qabel kien ikolli ħafna iktar, issa wkoll, imma mbagħad tidrab bħal kollox bħal l-ewwel darba li suq waħdek u meta darba li suq waħdek hemm differenza. Imma minn dejjem, eżempju, kif għatlek illum wara nofsinhar l-ewwel ġlieda tant konna viċinu, tant bdejt nisma' n-nies jgħidu li rrid nitlaq lim. Għajdilna l-istorja tal-ewwel ġlieda minn għajdilna għax ġilidna, dak iż-żmien konna ġilidna fil-ġim ta' Michael Brown, kellu ġim kien il-liċeo ta' Birkirkara ta' Paris. Ma nafx kux liċeo jew u x'inhu, ta' Paris Birkirkara. Ta' Paris ma li Bradel Street ma xi ħaġek. Ma nasibx li liċeo hemmhekk, ma nafa l-iskola. Anke l-Brown nafu. U kull ma kien hemm jissepara minn fejn nagħmlu warming up għal kamra li bdejna ġildu fiha, li kull ma kien hemm eżempju ġi xpiedi bej 50 jew 60 ruħ li kien hemm ġewwa u r-ring. U l-kamra kemm kienet kbira? Żgħira. Ifhimni fejn ġim tipo ta' skola primarja. Sewwa. Jew sekondarja x'inhi. Waqt li qed nagħmlu l-warming up hekk, issa konti ġielied qabel, meta konna żgħar u hekk konna noħorġu konna niġġieldu. Imma fl-imma kuntest kontu tiġġieldu paċe filu da xorta. Dawk il-bluwat, eżatt. Imma anka eżempju għamilt ħabta kont immur l-Elective Zone il-ġim l-imsida wkoll. Kien hemm wieħed jagħmel il-Kung Fu, kien skola primarja miegħi, kien hemm ieħor issa titraining Fort Fitness ukoll kien jagħmel il-Shotokan karate dak iż-żmien kien jagħmel competitions. U konna nisparjaw eżempju bl-ingwanti blushing guards xejn, bil-kicks kollox. Bl-ingwanti minn daw tal-mitz, tal-Hammer li tixxihom xi 10 euros, bla mouthpiece xejn, u ġi konna nagħmlu sija u nofs hemmhekk, nagħtu daqqa jidħol dak daqqa jidħol ieħor. Imma l-fatt li mbagħad inti ħadd tkun quddiem in-nies dak il-ħin bdejt nismagħhom jgħidu li ngħidin xillu siet nagħmlu. Rridu tajt nitlaqlem, tajt nitlaqlem. Insomma, u fl-amateurs inti titla' waħdek, il-coach ma jkunx miegħek, fir-ring allura tlajtek dem bibejza għajja biex xugamanu bil-mouthpiece f'idejja. Tlajt imma kif libsu l-lingwanti u l-headguard u rajt l-opponent fuq qudiemi. Isni jikkalmajt, bqajt nħares fajnija hekk, isni nisfidaħ u tajna, nifhimni. Boxing. Sorry, niġru warajk, naħru tal-bink. U dik kienet l-ewwel ġlieda boxing. L-ewwel ġlieda boxing, ja. L-ewwel ġlieda tiegħi kienet l-ewwel ġlieda boxing. Ġifieri inti l-ewwel boxing, bad kickboxing u bad. Jien kont nitrenjaw fl-imkien. Sewwa. Issa jiena mort biex inżomm fit l-darbit fil-ġimgħa, ma speċjali nitrenja darbtej kuljum mill-ewwel. U mbagħad is-sensi għalli biex nitla' magħhom għall-esperjenza, għad Novembru għallija dik ġlieda lift, għalli jiena jekk nitla' ħaniġġieled. Għallu hija għalet għamel waħda light contact, għatlu light contact, għatlu ma nitla ġej. Għallu hija treni għara kif tmur. Mżomma wara ftit għalli orrajt tajjeb, idħol full contact. Imma qabel Steve għalli li kont għamel boxing miegħu wkoll fl-istess ġim,
Għalli isma, għalli għemx li amateurs, għalli f'Ottubru għalli titħolla. Ġviri dik hemm ġlieda sanzjonata. Amateur fight hija boxing fight. Dik hemm federations differenti, le? Għax inti għandek il-Malta Boxing Federation tal-amateurs, So, ma naħsibx li kienet taħtom imma dak iżmiex mlatawni ktib tal-lajba, xej. Illum ħafna iktar. ma di uffiċjalment parti mir-rekord tiegħek xorta tkun. Fimni, inti għansi l-professional l-amateur rekord tijak jispicċa. Sawa. Ta' xej. U jena propju mux amateur l-iktar ġilit semi-pro li fl-Ingilterra jgħidu l white collar boxing. Ta' fl-imum. Ma tanċu ta' livellu għali. Jena kon naħseb li bat meta s-sifer l-ewwel darba u taqla s-ċabat f'4 fit-training tajt orrejt, għandib bżon t-training iktar. Da meta kont qed tagħmel white collar boxing ġifieri. Meta kont qed tikkompeti f'dik id-division. Li meta kont white collar boxing u mbagħad kif qedlek iġrid ma' Scott Dixon l-ewwel darba l-ewwel ġida pro tiegħi mingħajr għaw 2 weeks notice. U mbagħad kelli nerġa' Kif mar dik iġlieda? dik kont mor tajjeb ħafna. Tlift bil-punti, majority decision, ġaġ ta' ħadro u żewġ ġaġis ta' kontrija bil-punti ma' viċin. Mbagħad qawwejt qalbi u għad trid nibqa' niġġieled pro. Fil-fatt kulħadd ħaseb li ma' 3 rounds ħajknisni. Ovvijament Scott kien naħseb dak iż-żmien kien l-iktar boxer qiegħed Malta li kellu esperjenza. Ma kienx hawn Malti li kien rebaħlu. Ma kienx. Niftakar kien hemm dis-saga ma' Ludwig, kien hemm is-saga ma' liħor Dione. Ma' Dione darba li ġildu. Ma' Dione ġilet darba. Ma' Steve Aquilina. Ma' Steve Aquilina. Steve Aquilina għadu jġilet? Lu, xaħdu jġilet. Le? L-ħar darba ġilet ma' Tyron Burz. Kien rebaħlu Tyron knockout l-għana fit-tin round, daqqas fit-tiret round. U għax law semmejt li ħadd il-ġlida 2 weeks notice. U forsi l-udjenza li ma jafmux fil-box ma jafmux kemm ftit ħin biex wieħed jipprepara l-ġlieda. Eżatt. Enti ma tkun professional, speċjalment ta' livell naqroli, tuk data qabel, ngħidu l-eżempju isma' fl-24 ta' Marzu ħadd iġġieled. Mela inti tajt għandek xahrej ħadd ikkonċentra fuq dik il-ġlieda. Sparring, conditioning, taqsam il-training kif tagħmlu eżempju fil-bidu taħt l-ewwel. Jekk inti għandek 8 ġimgħat tagħmel 3 ġimgħat taħdem ħafna iktar fuq il-physical conditioning tiegħek, sparring tagħmel inqas, u mbagħad għandek 3 ġimgħat li huwa l-sparring camp, eżempju jagħmlu 4 weeks u 4 weeks. L-sparring camp ma tibda sparja 3 darbit fil-ġimgħa tagħmel physical imma jkun iktar short bursts, sessions. Eżempju li ma jħalluk imkisser biex inti tkun tista' taħdem l-enerġija tiegħek kollha fil-boxing u fl-sparring. Mbagħad l-aħħar ġimgħatej kemm jista' jkun tnaqqas il-physical ħafna biex inti tagħmel il-weight cut, tnaqqas mill-sparring ukoll biex inti tirkupra, ġismek jirkupra għal-fight u tidħol in peak condition għal-fight, mela tidħol bla training u laqqas tidħol b'ħafna training overtraining. Għandi ħafna mistoqsijiet fuq dagol li tajt. Waħda mill-affarijiet li vera isa tidher tema naqra rekorrenti hija li għandek dit tendenza li tieħu sfidi naqa' iktar riskjużi minn ħadd ieħor għax qed li meta mort għalija kellek 4 xhur training u ieħor kellu ma nafx kemm karat taħt iċ-ċenturin. Ma' Scott li kien għadu l-ebda Malti ma qatt rebaħlu. Kellu xi 45 ġlieda ġismi, u 46 pro. Scott l-ewwel ġlieda tiegħu pro, jekk minn issejjer żball. Kienet jekk mhux fin-1990 fin-1992, jien turet fin-1992. Ġifieri kellu xebba esperjenza. Plus li missieru kien coach tajjeb ħafna. Eżatt, Toby Dixon. Mhux missieru, nannuh għalija. Nannuh Toby kien. Toby. Niftakru hekk. Ma nafx eżatt, ġifieri don't quote me. Imma minn għalija nannuh Toby. U kien Commonwealth Champion? Kien Commonwealth Champion, ġiret għal xi World Championships ukoll.
U inti xorta, fil-sens li inti xorta għazilt li, u hija fakit, mitġillu ġematej oħra. Hija tema rikorrenti di f'ħajtek hekk li titlila? Ejja. Fil-fatt ġliet barra fejn kun l-away fighter, tlajt l-darbiet, tlajt Ruma għal ċuċata bħala flus ġifiri għax kont nemmen u għadna nemmen zallum l-irbaħtlu l-away fighter ma zawilix. Kemmi problematika di fl-sport li hemm element, żgur hemm element ta' suġġettività, spiex ta' Ejja. U l-problema hi li inti ċertu daqqiet mit-television, inti fit-television għandek il-kontroversja għax mit-television il-viewing angle huwa differenti minn dak li qed jara ġudge. Tu għandek ġudge jista' jara ċertu daqqiet li fit-television ma jarawhomx, jew jarawhom iktar klien milli ma jarawhomx. Fit-television għandek il-replays, il-ġudges m'għandhomx il-replays, u tri għandek il-bias li il-homeboy. Li kun jridu l-homeboy jirbaħ, ħafna drabi. Għalfej kun jridu jirbaħ. Sa minn meta li EMS ġiet stabbilita, lan kien wieħed li l-enerġija fid-dar tiegħek tiġi ġestita bl-akbar effiċjenza possibbli permezz ta' pannelli solari, solar water heaters u firxa ta' prodotti oħrajn li jistgħu jifrankawlek sal-€1,200 fis-sena. EMS, energy from out of this world. Għax il-homeboy ħaddimhom. Il-homeboy biħi tickets, il-homeboy kif għana għadna li? Il-homeboy biħi tickets, il-homeboy jaqla l-flusu promoter miegħu, il-promoter ħallas l-association. U jekk jerbaħ jistaw jgħidu sma darrebaħ, ħajġilek issa minn ġimgħat oħra. Eżatt, u inti qed tirrappreżenta l-pajjiżek, qed tirrappreżenta l-association tal-pajjiżek. Imma l-ġudges ikunu tal-madwar? Tal-association, tal-association, tal-lokal jkunu mill. Skont il-livell li kont se ngħidlek, il-livell internazzjonali, speċjalment li jkun fuq television u dawn l-affarijiet. Illum ma tantx hawn fejn inħeb għax illum kważi kull fights jistreamjawha b'xi mod jew ieħor fuq xi website jew oħra. Imma qabel kienet ħafna iktar problema meta kien hawn televisions biss. Inti naħseb aqqas 1% li tkollu li jsir fid-dinja ma jkun fuq it-television. Allura kien hemm ġlieda qiegħda fuq YouTube, insejx kien jisimgħu l-fighters, heavyweights. Mela li kienu l-Arġentina. L-away fighter jinnukjaħ lil-home fighter u r-referi kif ikun għet il-fighter jaqbdu minn idu jitellaw u ta' parsieti jgħidlu inti okej biex kompli xejk jgħallu għek u jgħidlu kompli. Għettifem? U liħor kien iġred kontra Muhammad Ali u għol dal-fighter il-nokja l-liħor. Ġiviri, hemm naqra problemi, ma fimni. U kif taffronta, fis-sens l-istrateġija tiegħek tinbidel meta tkun ħadd iġġieled barra. Tajt il-dan bżonn n-nokjaħ, għax jekk ħallija fidej minnet jaġġudika mela jaf ikolli problema għax daw hemm bias kontrija. Kull meta mmur dejjem anke hawn Malta nipprova nagħmilha, għax qatt ma nipprova nħallija fidej il-ġaġis, għax ma tafx ikun qed jaraw. U apparti li inti ġiri tkun taqla daqqiet li għas kun tħossom dak il-ħin u tajt mux qed jidru daw. Jew għas kun taf li taqlaħħom dak il-ħin għax tant tkun immumet jarawhom dikwan. U tu inti minn għalik li qed tirbaħ għax u qed jagħti 10 daqqiet u jorqod bitnej u inti qed tagħti clean u inti qed tagħti 30 torqod b'4 mux eżat clean imma torqod waħda clean u fl-axħar ta' ġitajtu għalilu. Ġifiri kifet inti l-ewwel hemm l-element ta' suġġettività wkoll. Għax però hemm xi linji gwida ta' li ma huma l-strikes li għandhom iktar. Clean punching, l-ewwel waħda suppost clean punching. Clean punching jiġifieri mhux graze, mux graze u mux fuq il-gloves. Li inti qed torqod ġol wiċċ jew body punches, imma body punches diffiċli biex tanhom tkun judge. Mbagħad għandek il-clean punches, effective aggression, min ikun qed imur min qed jagħmel
Min tkun aggressiv fil-ġlieda, imma tkun effettiva għax inti tkun aggressiv titfa' mid-daqqa u torqod waħda għal xejn. Fil-fatt ma għandek ring generalship, min ikun qed juża ring l-aħjar. Ring xiex? Ring generalship, min ikun qed juża ring l-aħjar. Ġifieri jew dak li qiegħed fin-nofs jippressa jaqbad lil ieħor maħbula u jolqod bil-clean punches, jew nkella min ikun qed jiġred fuq back foot, eżempju, u iġarel dak li qed ikun aggressiv ma jolqodx bid-daqqiet tiegħu qed jaħrabhom lu d-daqqiet u jikcounterjah. Ġifieri hemmhekk inti għandek żewġ affarijiet, għandek ir-ring generalship favorik u l-clean punching. U li Minn kellu għandek l-aggression. Exactly, li ieħor kol mandu l-aggression favorih li mhijiex effektiv li ma doċ. U mbagħad l-aħħar għandek id-defense. Id-defense inqas li dot suppost. Id-defense xiex? L-inqas li dot suppost. Id-defense huwa kemm tkun kapaċi. Kemm tilqa' kemm taħrab id-daqqiet. Ġifieri inti jekk u qed jitfa' 20 daqqa u inti taħrabhom lu kollha u ma titfax daqqa lura, kważi jew ma torqodx inti r-round ħibqa' 10-10 xorta. Qed tifhem? Bħala points. Mhux se jonqsu point lilek u mhux se jonqsu points lilu. Skont il-ġaġġ mbagħad. U l-affarijiet li l-iktar tibrilla fihom inti li huma? Assault u effective aggression. Dik l-iktar u ring generalship. Clean punching jiena nemmen li wkoll imma kultant peress li nitfa' ħafna. Iżdejjed fil-fatt dal-aħħar 6 xhur fuq update mhux mill-aħħar 6 xhur minn mis-sena l-oħra law u l-sena l-oħra law. Fuq update naħdem iktar li nitfa' naqas daqqiet u ikunu iktar preċiżi. U l-pressure li jiena nitfa' fir-ring mhux bid-daqqiet il-ħin kollu għax qabel kun nitfa' ħafna iżejjed daqqiet. Allora mbagħad ma jibqalekx daqsik saħħa fihom. Nitfa' pressure iktar moviment, nagħlqu mal-kantunieri nibqgħu qudiemu naħrablu d-daqqiet. U flok nitfa' 5, nitfa' 2 u tajbin b'saħħithom. Għalfej boxing? Għax inħobbu. Li ma ara. Il-boxing inħobbu ħafna bħala sport iġobni immens. Fil-verità fil-bidu li rrid nagħmel kien MMA. Imma peress li hawn Malta għax rrid xi ħaġa li l-iktar tasal viċin ta' ġlieda. Imma dak iż-żmien hawn Malta ma kienx hawn competitions xejn tal-MMA. Training biss. U għad biex noqgħod nitrenja jiena u ma nikkompetix. Ma nagħmel xejn. Allura bekk bad ngħidu 12 sen ilu. Eżatt, bekk bad kickboxing u komplejt fuq kickboxing. U l-boxing kont nagħmlu għax kickboxing kull ma kienu nagħmlu żewġ competitions biss. U jew issir fil-sena Malta. U ġilu waħda. Jew issir barra. U mbagħad illibt fuq il-boxing għal żewġ affarijiet. One kickboxing meta kont insifer barra kont biex niġġieled irid nħallas kollox jiena. Tħallas biex tiġġieled u tħallas kollox flights u accommodation u mbagħad jekk tkun lucky kienu jtuna xi grant Sport Malta dak iż-żmien, Kunsil Malti għall-Isport. U mbagħad sifir darba boxing barra. U apparti li ħallsu l-flight u accommodation kienu dawn xi €100 l-Ingilterra, ġiet eżemi pro, white collar. U kont kelli nġerġet ta' kickboxing, kont naf li dak li kelli nġerġet kontrieħ telef knockout, xiet leġimat qabel, jgħetlu l-promoter, għalli toqox tinkwieta. Għalfej jgħetlu l-promoter, xgħetlu? L-opponent tiegħi kien ġi knocked out leġimat qabel, li suppost inti meret lef knockout għandek xar ma tistax tiġieled. Xara qassa ta' tisparja, no contact. Fil-verità huma dik ma jistgħux jgħidu ġifieri jaraw x'inti tagħmel, ġifieri tista' tiġred xahar u ġurnata wara. Imma f'dak ix-xahar inti mhux ħatiġi sanctioned. Issa dan il-kickboxing fight kienet ħatkun sanctioned mid-WBC Muay Thai il-fights kollha u għamlu l-homework tagħhom kif suppost isir u l-fighter ma ħallewx jinżel jiġieled. Il-promoter ma kien jaf xejn,
sar jaf bis meta l-fighter ma wasalx l-airport, ċemplu l-Dion Galja. Saqsew jekk iridx jiġġielidli, ġifieri ġurnata tal-fight, jew ġurnata qabel, u dak qallhom hija ma' boxing, ċempel lill-coach fil-ħodu, kont qiegħed xogħol, għalli għalli bil-wieqfa qiegħed u bil-qiegħda. Għatlu bil-wieqfa, kont fit-toilet dak il-ħinax kelli, suppost kont naħdem call center, u suppost ma kienu tinx nżommu l-mobile fuq naħba data protection. Imma dak iż-żmien, dik il-ġurnata speċjalment, kont qed nistina telefonati u x'ħaġġet jew le. Żammejtu fuqi. U qed ikellimni, insomma, għalli tista' tiġred ma' Djona, il-financial fighter tiegħek baqa' ma niżilx. Għalli tiġrid li għolja, għatlu taħseb l-lest jena, għalli kikum għalli nġaħat l-om hija, għatlu mux laqna mela, jena. Għatlu stenx ħana ġildu boxing jew kickboxing, għalli naħseb boxing, għalli s-naraw il-lejla, għatlu għarrejt. Naraw il-lejla, il-lejl ta' qabel il-ġlieda. Il-ġurnata ta' ġlieda. Eċi xħatasal emmek u xħat Eżatt, għammat wara nofsnar ċempilla li ismu boxing ġlieda. Fej kienet? Xir? Fej kienet? Dolmen. Iġġilidna, kienet close ħafna ġlieda, ta' għalilu bil-punti. F'dal-punt inti amateur, semi-pro, pro? Semi-pro. Semi-pro, white collar. Eżatt. Żewġ ġaġis ta' għalilu, ġaġ ta' ħalili. Qabel ma kont tiġġielet, kont mur ta' raġlit? Morċi dartejta. Mort nara il-Steve u l-Scott Pembroke u mor darba kienu ġildu Steve u Scott kienet lej il-Pro Boxing. Scott kien ġred dakinhar kontra sejġ l-għada jismu Ġermanis. Kien ġred kien ġuldu għal-World Title żgħir. U darba oħra mort l-MFCC kien ġred Tyron Borch, kienu jagħmlu forsi tiftakarhom il-ġid tal-IBF. Kien jorganizzam Paolo il-qorru ta' gżira li għandu l-London Butcher. Ja, mux. Insomma, kien ġet Billy Corito. Ja, alright, so, ok. Fijom, kien ġet Tyron, għod mort nara. Kienu boxing, dik lejla boxing kienet ukoll. Darba mort nara. U meta kont mur bħala spettatur, kont diġà titrenja? Ejja. Kont titrenja u kont mur bħala spettatur u l-atmosfera ħajretek biex tkun parteċipi? Ejja, ħafna affarijiet ħajruni kienu. L-atmosfera tgħaġri tkun emmek fuq ring li tirbaħ li l għidejk, il-ringers, diġu rieħdu ritratti miegħek wara. Li tkun naqra ċentru tal-attenzjoni. U mela, jiena nafek bħala bnidem vera rilassati, taħdidet li dejjem kellna kienu dejjem chill malla speċa. Tibta bnidem li meta jkollok bżonn daqqiet il-ġim sibek taf kif. Imma mbagħad tipparteċipa fi sport li huwa violenti. Ekku. Ir-relazzjoni tiegħek tul ħajtek. Nibdew mill-infanzja tiegħek meta kont tifel, forsi l-iskola u forsi qabel max, mal-vjolenza. Kif kienet? Jien għalija għatma kont naraħħa bħala violenza, għalija kont naraħħa bħala ġlied. Kif taf? X'in id-differenza bejn? Violenza ma tara l-ġlieda u tajt, għara ġet jgħamlu msik, miskin. Jien għalija għaret jġildu. Tifem? Kienet ċaħġa normali. Għax meta kon zaħir konna naraw il-ġlit ta' Mike Tyson, jina missiri fuq television, ġlit tal-K1 fuq Eurosport. Stejjer ta' ġlit smajt ħafna, allura jina lija, jisa kienet xaħġa normali. Fem. Ġviri trabejt mal-pa, taraw il-boxing fuq il-television. Eżatt. Kont tisma ħafna stejjer, minn fej kont tisma ħon dal-stejjer ta' ġlit? Is-seamless qed jaħdmu lid-dar, daqshekk napprezzah xogħolhom. L-għażla tal-ħamija wiesa, il-kwalità hija għolja u r-reqqa li bija jinħadem ix-xogħol impressjonani. Meta qraba ħbieb jeħtieġu xogħol ta' dan it-tip, jien nibgħatu man seamless. Sijiet tiegħi u hekk tal-familja.
U mbagħad li tifhimni skola. Meta kont żgħir kont fil-kindergarten u hekk u l-ewwel sin tal-primarja kienu jaqbdu miegħi ħafna nara bullying u fil-fatt għalhekk kienu ħaduni il-karate meta kont żgħir ta' fuq. Biex nitgħallem nidefendi ruħi. Meta mort id-dar eżempju muġuħ buġieħ ta' ras għax waqqani tifel u ħabat li rasi mal-art. Missira għalli jekk għada teġdiġ id-dar. U ma tkunx tajtilu l-ura, jek jiprofa jġaqbat miegħek, ħantik jiena. U mbagħad ovvjament mort. U flok ħallejtu jibdew bat inti jiena mill-ewwel. U kif marret? Affarijiet ta' tfal. Fimni. Marretu, għaddit ma l-oħrajn, head mistress. Ma sama missirek għallek isma għada ġitmur u ġitpattilu da. Għal dak it-tifel, xkont tħoss, kont tibza minnu? Ma għasibx kont nibza minnu da. Ma jien kont kwiet. Baħħu għek, t-tifem, mur l-skola, nilab, nħu għast. U ma kienu jihdu kos jaqbdu ma tfalu, jena ma konċ xismulu, għalla volja kienu jajdu li ġili għas kun namela. Għawan kommi kienet tajt li minni tik tieħ, eżempju. Jena dak iġi ma konċ namela. Tifem? Umma umbat meta għalu li jisma jew ħati jew għal-ħantu għahna Ġirdi kienet l-ewel ġdida fil-bitħa tal-iskola? U fimni, ma nafx kux l-ewel wahda, ma niftakara. Ġillidna drabi oħra zguru. Ma dik niftakara ġara. U mbagħad kif żviluppat li inti tissejjaħlu ġlied, ir-relazzjoni tiegħek mal-ġlied. Fis-sens fakit, ħanabes il-qoddim. Meta tkun qed tiġġieled ma' xi ħadd, jew meta taf li ħadd tiġġieled ma' xi ħadd. Hemm emozzjoni fiha l-affari? Fir-ring hemm emozzjoni? Meta tħalli l-emozjoni tiġri bik titlef. Titkun kalm kemm jista' jkun. Jekk ħad tiġri irrabjat jew ma titlef. Jekk kemm jista' jkun tkun kalm u bla emozzjoni. Orrajt tkun determinata dawn l-affarijiet imma kif ħalli l-emozjoni tiġri bik ħad titlef. Bħal f'kollox. Jgħidulek qatt tieħu deċiżjoni f'ħajtek meta tkun irrabjat. L-istess għal meta tkun qed titfa' bil-pon l-istess. You're fucked. Both ways. Jekk ħad tkun irrabjat. Għax mhux ħad raġuna. Ħad tkun aggressiv, iżejjed ħad il-lodja daqqiet, ħad ikkargom u ħajrom. X'ġifieri il-lodja daqqiet? Twebbes tiġbida lura biex ittihom tifhem. Tibda titfa' ħafna saħħa fihom. Saħħa żejda, id-daqqa tiġi iktar slow, inti ħad tajja iktar malaj u d-daqqa ħajaraħħa ġejja. Allura ħajħrabha u ħajkanterjak. Inti d-daqqa tiegħu mhux ħataraħħa ġejja. Allora għandek iktar ċans tispiċċa mal-art. Ħażin. Imma ġifieri m'hemm l-ebda punti tħoss li tkun trid tweġġa' lil dak il-persuna? Naħseb tkun trid tweġġa' le inti tkun trid tħoss li tkun trid tweġġa' u bniedem ejja, ovvjament inti mhux ħadd mur ħadd tgħid rid noqtlu rid nagħmlu fimni inti ovvjament taf li bniedem ħadd tipprova tweġġa' u ħadd tipprova tinnokjah. Imma qatt ma tixtieq den iżejjed. Imma fl-aħħar mill-aħħar jiena meta nitlem fuq ngħid jekk mhux ħagħmlu jien da ħagħmel il-jum. Ġifieri. U da telem fuq bażla tiegħu kif lajt jiena bażla tiegħi. Ġifieri da qed ngħid nagħmlu sport bażla tagħna. U bħala sport, bħala combat sports minn dejjem jiġobna ħafna. Minn dejjem minn dukun żgħir ġifieri nara fuq television u hekk, iżda meta kont naraw it-tliela tal-Formula 1 jiena missieri wkoll. U morru ħal-far naraw l-kwarta mil. Taraħ nofsija, 3 kwarti, mbagħad id-dejja. Ġlied jekk kien idum satej, kon ħandu satej moħħal ma' television. Tifhem, video games, eżempju tal-PlayStation. Tekken, Fight Night, Round 1, Round 2, Champion, Tekken minn 1 sal-aħħar waħda li ħarġet, apart tal-PlayStation 4 għax m'għandix. Jew 5 jekk ħarġet. Għax nafx qegħdin bil-PlayStation 5 għandek raġun. Eżatt. Għawek imma għandna magna, jif it-twara l-abuha, għandha hija arcade, għandha il-video games kollha miss 70s, I want to say. X'inhuwa?
il-video games kollha immaġinabbli li qatt ġew maħluqa minn għandek il-Micro Genius tiftakru inti? Niftakru, Super Mario. Eżatt, mill-Micro Genius law għandha, mbagħad fil-każ nifqak waħda Street Fighter Street Fighter hija. Street Fighter Dead or Alive. L-unika ġlieda li nista' nerbaħ li ċoqqos hija Street Fighter. U probably għandas. Umbagħad, mela bdejt tikber, il-bita tal-iskola spiex ta' messierek ta' dil-edukazzjoni għala Maġġur Martin. Intu tikber. Iż-żożija tiegħek kif kienet l-ewwel semmejt l-ispeċat li tal-bluwa, konna nagħmlu affarijiet tal-bluwa. Eżatt, ifhimni sekondarja kien bħala ġlieda kienet pjuttost kwieta. Waħda li mulaw kont nibun is-seminarju tar-Rabat tal-Virtu. Kunna nilab futbol, tiġġieret timbotta x'naqra u jaħu morru nasib da tibun għadmu tajt hemmhekk. Kont tħobba l-iskola int? Mhux daqshekk, le, qatt ma kont inħobb nistudja, kont nistudja bil-fors. Tajjeb fiha hija, riżultati hekk ġibthom, speċjalment biex ma naqlax ċamati m'għandhom u missieri. Imma għazma ta' kbir, eżempju, qatt ma kelli dik għarit insir tabib, għarit insir hekk, għarit insir hekk. Provajt insir teacher għax meta kont żgħir. Rrid insir teacher imma wara sena u nofs kien mhux xogħol fiha. Assignments tal-units, preparation tat-teżi, assignments ta' teaching practice, u dak iż-żmien kont nilgħab il-futbol, kont nagħmel part-time waiter l-università u għamel deċiżjoni għaqlija ħafna li għat minn daw it-tlieta l-università ħajkollha titlaq. Kollha tiċċedi l-università. Sarkastikament, ovvjament. Ma nikkonsilja ħalħat. Ma tikkonsilja ħadd jiġifieri li kellek tmur lura kieku tibqa' l-iskola. Fimni, jiena personali li, għalija li. Speċjalment nemmen. Tikkonsilja ħalħat il-forsi jekk hemm xi semmija li bħalissa qed jaħsbu ma tajt nitlaq mill-università. Ċoqos qal nitlaq mill-università ma tlaqt jiena. Eżatt. Fimni, kulħadd għandu trieqtu. Jiena minn dejjem, minn kont żgħar dejjem nixtieq li kont l-ħajja tiegħi nagħmilha fl-isports. Issa meta kont nara bil-futbol, dritt il-futbol. Qabel kont ngħid irid imur niġġieled fil-K1 u missieri kien jgħidli li hu li Krisma kont nagħmel karate. Jien kont tajjeb ħafna kont l-aħjar wieħed fil-klabb tiegħi. Dak iż-żmien. Il-karate li kontu tagħmlu Shotokan. Shotokan karat u kien contact. Ftit contact ħafna u mhux grappling kont nagħmlu contact. Kont nagħmel grappling mal-kbar ukoll. X'tibta grappling jagħmlu fil-karate? Le, kont nagħmlu grappling għax kien hemm wieħed Karl mifsud naħseb l-ewwel wieħed li pratika l-MMA u Malta wieħed minn tal-ewwel. Dak iż-żmien kien black belt fil-karate, imma kien qawwad jagħmel il-BJJ u wrestling u kien jgħallem il-wrestling flaxija, il-dojo. Bil-gi xorta u kont immur magħhom ma' grappling. Ma' grappling ma kienx irrobni, kien idejjaqni. Għalfej? Kont naraħ boring, kont nipprevena tildaqqiet. Striking minn dejjem irrobni, fil-fatt wrestling u hekk apparti WWE dejjem idejjaqni. Kont fan ta' WWE ukoll? Mid-darba Undertaker, Brock Lesnar, Steve Austin. U Brock Lesnar, Brock Lesnar għamel il-qabsa għal-UFC. Anka Batista, għamela. Batista kol? Mux fuq livell għoli. Iġireċ iġli dieta MMA u tlida. Malim Flim League da tiġi. Eżat, League Zair. Ma Brock Lesnar kien heavyweight champion tal-UFC. Tal-UFC, ja. Li kienet xi ħaġa kbira mens, u għax da filli jipart għal-kem daw n-nis li għamlu wrestling. Jiena darba mort narom live għaw kien jagħmlu tal-pro wrestling Malta. U tibda tintebaħ men, da trid atletiċiżmu ta' barra minn hawn biex tagħmel xi suplex. Meta tarhom live mbagħad u tara bniedem, ma nafx għal min ma jafx x'inhi suplex, taqbad bniedem hekk tolleħ fl-arja jiġi dritt hekk tiġu linja waħda u mbagħad taqgħu tnejn lura. Speċta, u bħal dik jagħmlu għandna 20 ħaġa oħra tul jaqbes fuq il-kantuniera. Jaqbes fuq il-kantuniera teħdaqqa taras fuq sidru wara li jaqbes isu dem filek għaddej fl-ispazju. Speċta, hemm ħafna atletiċiżmu, nista' nifhem għalfejn u mbagħad Brock speċta kellu għal-żgur kellu l-physicality biex ikun fil-UFC, ma kienet sorpriża. Ifhem, Brock mbagħad wara daħal l-stringent testing fil-UFC. Marna għallura. Marna għallura, bħal Vitor Belfort.
Bħal Belfort. U Belfort dal-axar ġilet fil-boxing, li għu għul Ma Vander Holyfield. Ma Holyfield. Għandu bżon il-flus dik il-mida ma ġilet. Ija Holyfield, ija ħazin. Fimni, minn dejjem kien ħażin. Minn dejjem kien ħażin. Għandu ma nafx kemm il-tifel u tifla, ma nafx kemm il-mara differenti. Sewa. Child support kollha. Fil-fatt, meta marru waħda mill-aħħar intervisti li rajt tiegħu kienu sabuħu jgħixu xi 1 year 2 bedroom flat l-Amerika. Żgħir. Di tendenza normali għal champions tal-boxing li jispiċċaw. Qabel hija, illum ma tantx, għax illum għandek ħafna advisors u hekk. Illum li għandek iktar diffiċli jekk ma tkunx wise inti, jaf isib xi ħadd jew vantaġġ minnek u tispiċċa titlef ħafna flus hekk inti. Għax jisirquk. Imma qabel eżempju nsemmi il-Mike Tyson għax kulħadd jaf minnu. Inti bat-tifel minn ġogeto mimli drogi, ħab, tilu daw l-affarijiet. Għallimtu jiġiret ħafna laqwet fid-dinja ma għallimtu xejn iktar. Allora da, filli jrid jidħol jisraq ġodar, jew jrid ibiħħi droga biex jkollu xi ħaġa xi jiekol, jew jrid jisraq handbag ta' mara xieħa biex jkollu biex jixtri xi jiekol. F'daqqa waħda għandu 5 miljoni ġo bank. Money management -5 minn den. Nies jieħdu vantaġġ minnek. Ovvjament, allora qabel kienet ħafna iktar faċli nies kienu jitilfu flusek. L-epitoma ta' da kollu ovvjament dak it-troll mamul bniedem Don King. Messmani, ma di, all right. Ħat id-defendi Don King? Le, minix ħan id-defendi. Ixtieq nisma' d-difiża ta' Don King. Minix ħan id-defendi l-Don King, għad xej. Imma, all right, forsi kellek tagħmel 500 miljun. Imma jekk għamil 300 miljon u spiċċar b'zero fil-kont tal-bank, anke kieku għamilt il-500 miljon kont spiċċar b'zero fil-kont tal-bank. Għarret, mejiex difisa ta' Don King imma tal-fat li Mike Tyson ma kienx. U Mike Tyson kien spiċċa broke, li għamil ħabta broke. Ejja, bankrupt kien. Kien bankrupt. Imma kien spiċċa l-ħabs, kien kellu ħafna problemax għasmajtu, forsi nistaw nsibbu link tagħha, l-istorja ta' Brad Pitt meta kienet imur mal-ex mara ta' Mike Tyson. Ġili smajta? U mar id-dar tiegħu. Ma Robin Givens? Nsejġ kien jisimha l-mara Robin Givens. U da Brad Pitt tipo dak iż-żmien kien stoner terġgħu tajt, ħareġ mid-dar tipo kif ħanejka mal-ex mara ta' Mike Tyson, jiftaħ il-bib u jisib il-Mike Tyson mal-bib, bro. Wara nejka u wara li probabli ma jafkem pep smoke u sip il-Mike Tyson mal-bib għajd li madonna xibqa bit-testikoli tijak dak il-min. Tal-wax. Għant il-manux ta' Paċville immur ta' sikwieta l-ikla romantika mal-mara jew ma' xi ħbieb intimi tiegħi. L-impenn li jitfaw f'kull platt huwa kbir u huwa rifless fil-kwalità u fit-toma. Bla dubju ta' xejn il-manux nirrakkomandah lil kulħadd. Mela, l-ura għal-żużija tijak. Inti trabbejt il-ħamrun, din hija importanti, dan huwa fatt importanti. U kburi. U kburi, it-tifla għammitta il-ħamrun. Ammeda nar il-ħadd San Gaetano. Ħat għammida? Ejja, nar il-ħadd. Il-ħat li ġej San Gaetano? Ejja. Xedin mela ħna xar, ma don tlifti. Le, San Gaetano. Ġo San Gaetano, et najt, mux il-sajf da, għarajt, ok, le semmek wasal. Knisa San Gaetano, jienu kolla mit l-ewel 7 snin ta' ħajti bej il-ħamrun u raħġdit, mill-naħat tal-ħamrun il-dom. San Gaetano. Sada fidil, fej Top Choice. Top Choice mux stradarjali jiet? West Street ta' miegħu. Ok, kantoniera miegħu. Kif kienet iż-żożija ta' bniedem ta' zazuħ il-ħamrun? Tajba ta' kwieta. Għaxom ma kienix ħalli noħroġ na barra ħafna. Rari, fis-sajf biss meta kien tkun barra kont immur il-karat, mużew, daw l-affarijiet. Il-mużew konna niġildu ħafna, kiem konna nagħtu. Fil-fatt għandi mistoqsija mela wieħed mill-patruni tagħna kien il-mużew miegħek u għandu mistoqsija għalik dik nżommu l-aktar tard. Umbagħad, mela l-iskola ma kellekx interess fija, fl-istess ħin kont qed tiżviluppa interess fil-sports in ġenerali, fil-futbol, u mbagħad eventwalment ta' 17 sena speċa bat martial arts. Futbol naħseb żarmajt? Żarmajt futbol imma ta' kif għalaq 20. Mort nilab second fiż-Żurrieq,
Lab tkun zer tajjeb, skurjajt ukoll. Ma rajt ċertu affarijiet li ma kienu ġalija. Per eżempju, Ma nafx nara għajn waħda jena. U nelab. U l-lum fakid taġitek kellna nitilfu. kellna nitilfu ġejna obbligati li nitilfu. Jena għad. Ma mbagħad nduna li affarijiet. Li U forsi dak li d-diswadik minn team sport li spiex taħħa jkollok. u kollax għax inti boxing li L-onus fuqek. li taħsed ħatawel. Ħatħawel, tifhem? Ek tajda, jek taħsed. Li tħawel ħataħsat. Li tħawel ħataħsad, eżatt, boxing, ħafna drabi, hemm affarijiet oħra in play. Bħal judges kif konet ngħidu. Parti l-ġaġis, għax inti mbagħad l-aħħar mill-aħħar xorta għandek idejk tista' tfhom mal-art ta' kontrik, u mbagħad il-ġaġis ma jistgħu jagħmlu xejn. X'għandek ma fimsa. Għandek idejk tista' tfhom mal-art ta' kontrik u l-ġaġis ma ħajdu xejn. Għax m'hemmx punti fin-nofs. Imma mbagħad apparti inti li tkun boxer, tkun you need to be able to promote yourself, you need to be able to sell yourself ħalli n-nies jiġu jaraw kull promoter ikun iridek tiġġieled. Mhux biss. Jiena kelli vantaġġ ukoll fil-bidu lill-familja tiegħi kbira u peress li kont għadni kbira fis-sens 48 prima kuġin, 9 tzijiet, sekonda kuġini li ma nafx bihom u jkun hemm minnhom sirt naf bihom meta kelli 22, 23. Ma eżempju niftakar għanna ritratt meta irbaħt il-Chris Dabono kont irbaħt il-PBP Prize Boxing Promotions National Title dak iż-żmien. Kien l-istess Chris Dabono kien diġà jiġiret meta jiena kont għadni sekondarja għas kont naf li jeżisti boxing għaw Malta. U għanna ritratt wara ġrieda ma nafx kemm il-kuġin u kuġina u tzijiet. Allora kollha kienu jixru biljetti jiġu jarawni, kien ikolli dejjem support qawwi. Allora dak kien inċentiva promoters li Dejjem jinkluduk. dejjem jinkluduni. Imma apparti minn hekk għax kont nerba' wkoll. X'inti xeba wara xeba ma jibqgħux. Ma tantx tibqa' issir punching back fuq żewġ saqajs biex ħadd ma jrid jara. Eżatt. U l-onet għadhom segwaċ il-kuġini u. Hija. Ġifieri meta tkun qed tiġġieled ikun hemm massa. Jiġu. Mhux daqs qabel, imma għadhom jiġu. Inti mbagħad l-affari tindara, qed tifhem? L-ewwel sentej titu, l-osti għandna Kuġin. Issa. X'huma jħosshom rappreżentati minn hekk Mbagħad nimmaġna. wara eżatt hija dik dejjem. U mbagħad l-affarijiet u anke mbagħad kulħadd bil-familja u hekk affarijiet differenti. U inti kemm minn tajjeb f'dik il-parti tal-isport li tippromovi lilek innifsek? Idħol Instagram u Facebook tiegħi u għazziżu kulħadd. X'inhu l-Instagram men? @Christian. ċoqs underscore Christian, nitfaqa fil-link tal-Patreon, nitfaqa fil-link tal-YouTube, ġviri ximkien għaw taħt dal-video, jek għadkom mux t-segwu ċoqs. Jiena sepp ma nsegwik, fuq il-Facebook ovvijament nsegwik, imma jiena l-Instagram dizastru, spiex ta' imma għadna kif għamilna follow, emmek moment storiku, għanna naqa. Tifla. Sanna bżon ritratti għajti għak u għemmek. Mela, fil-mikrofon dak huwa Peter Fury. Dak Steve, il-coach. Peter O'Huey. Fil-mikrofon, bro, fil-mikrofon. Sorry. Peter O'Huey. Dak hemmhekk meta rejtu fil-ġim. Hemmhekk meta trenjajt miegħu, hemm fuq dak tal-kantinera ta' fuq. Mela, għal-min ma jax minnu ma Peter O'Huey Fury u ma parti mill-familja li għanda legat trement fil-boxing, palissa Tyson Fury huwa il-champion tad-dinja tafx nixtieq tispjegali? Nismaħu jgħidu lineal champion. Lineal champion għax inti għandek, apparti li għandek erba organizations li huma meqjusin il-kbar tal-boxing tal-World Championships. Sabat għandek il-Unified Champion meta jkollok ikun champion ta' 2 eżempju u 3. Undisputed meta jkun champion ta' 4 li hija diffiċli ħafna biex tiġri ħabba regoli u tal-affarijiet. Mhux diffiċli, insomma, from a business point of view mostly. Ma jippermettu ix li tiġri from a business standpoint. Għax eżempju kun hawn champion ta' promotion
champion ta' żewġ belt sar promotion, champion ta' żewġ belt sar promotion. U ma jkunx irridu jġodlu għom fl-imkien, ħabba television, u daw l-affarijiet, television rights, u daw l-affarijiet. Issa lien jien inti għandek dak li huwa qabel kien hawn federation waħda biss tal-boxing. Qabel ma kien hawn dawn l-erba' li Qabel nitkellmu 40s u 50s. Sewa. Allora qabel kienet faċli, the man always beats the man, you know, the man that beat the man before him. Somewhat ma dan firdu, kien hemm iktar organizations. The one, dak li huwa meqjus bħala laqwa wieħed, ħafna drabi kun rebħu man dak li qablu kien meqjus bħala laqwa wieħed. L-iktar li kellu ċinturini, l-għu wieħed issa bħalissa Tyson Fury għalla volja. Mux meqjus m'għandux l-iktar ċinturini u meqjus bħala laqwa wieħed tal-heavyweight. Plus li hu rebaħ lill-aħħar wieħed li kellu ċinturini kollha. Kollha l-erba'. Kważi, tlieta. L-rebaħ Vladimir Klitschko. So, Vladimir Klitschko dak iż-żmien f'2015 kien meqjus bħala laqwa wieħed tal-heavyweights kollha. Ta' dik il-ħabta. U Tyson Fury mar il-Ġermanja l-home tiegħu u rebaħlu. Allura u dejjem baqa' ma kien meqjus. Lini il-champion. Plus li għalla volja rtira ħabba problemi mentali u hekk Tyson Fury. Qatt ma telef ir-ring, qatt ma rebaħlu. Allura u by right huwa lini il-champion. Għax hu l-aħħar wieħed li rebaħ lill-undisputed champion. U l-linjil minn fejn ġejja ġifieri? Għax from a lineage standpoint. Tyson Fury rebaħ il-Vladimir Klitschko. Vladimir Klitschko rebaħ lil-ma nafx min. Għasajdi min rebaħ Vladimir Klitschko. Eżempju, Lennox Lewis rebaħ il-Mike Tyson, Evander Holyfield. Femtek, jisat t-nissila. Eżatt. U l-istili tagħhom differenti ħafna, strata ta' Tyson Fury u Klitschko. Femni, Klitschko ġiret bħala heavyweight, European heavyweight stand-up. Tyson Fury ġiret bħala lightweight u middleweight. Tal-bliħ. L-athleticism li għandu Tyson Fury tal-bliħ. Eċitanti mallu. Talla, taraħ nis li pjedda jedu jikkawnter jabedeħ l-isfel. Ma għandek nidem fi 120 kilo. Għarax riskju Madonna. Riskju kbir. Ma darri tamela, Mela, fuq dik nota namlu kafe u nġulura. Ejja minnem. Kolpo di xena importanti mal-kafe ħaneħdu, trej manux, jaqsam kull ma' bro. Mela, fuq trej għanna l-lum. Diti għaj, għara minn missa. Ħlif, forsi. Għal-xiex. Naqadna decoration, taħsibx ma konċ sanela u minn fuq il-wire. Salted caramel eclair dik dejjem nitlu għajena, l-għana u koll, Black Forest, Classic Savarin Ram, Pistachio Macaron, nkun sinċir Macaron mux il-favoriti, ma di l-eclair ġifiri għandi vito fuqa. Mela, lavazza, manux, tlaqna bro, break. It-tieni verżjoni tal-app Free Hour tgħinha luf ta' studenti f'kull istituzzjoni edukattiva ta' Malta jqablu t-timetables ta' xulxin fil-waqt li tħabbrilhom meta jkun daħlilhom l-istipendju u torjenthom fl-Università permezz tal-Campus Guide Videos. Mela niżlu l-app tal-Free Hour u segwhom fuq l-Instagram tagħhom freehour_Malta. Mela, lura minn dik il-pawża ta' kafejina u ġubiet Halloween, ma tlajtx ħdejna bro fuq il-bejt. Il-Bart. Il-Bart idejek il-Bart? Il-Bart, ma jira t-sibut li dal-axħar il-Bart. Fil-fat qabel il-podcast li qed nagħmel qed immur nagħmel sona u mbagħad wara s-sona naqbes fil-planċ pool. Le, cold showers u ice baths ma jdejqunix. Rieħ ġovija kiesa ħdejjaqni. Tagħmel minnhom daw l-ice baths u hekk? Nagħmel ta' mhux qas regolari, ma nagħmel eżempju qabel l-aħħar ġlieda għamel tlieta. It-tnej, l-erba' u l-ġimgħa ġurnata qabel il-ġlieda u vera li ma se tajjeb. Imma mbagħad madwar it-tnejn nitgħażel. Nieħu showers bil-kiesa ħejja. Regolari tu showers bil-kiesa? Kull jum wara kull training session. Għalfej bil-kiesa? Għax terkupera u iktar ma ngħid. One għandek benefiċċji kbar għall-immune system. U tu il-muscle recovery tkun ħafna ħjar. U minn fejn tgħallimthom dawn l-affarijiet? YouTube.
YouTube. Wim Hof. Wim Hof. Ejja, Wim Għandek Hof lep u għek jew. Le. Ah, Nara sì. l-videos jubu. Għammort ġi ħabib tijaj u Malta kien jitrenja miħaj. U mort għamil ta' jizbat miħaw, l-ewel darba għamilt il-Wim Hof breathing u l-ikbar ħajla għasħat ħassejt jina drogi ma provajċ. Imma jajdulek li waħda mill-laqwa u jgħidlek get high on your own supply. Fil-fatt jek tipprova l-breathing tijaw, wara l-breathing ġismek kollu jibda jirtot. U vibe, kif ħakkan għabad najdlek? Għazza spiega ħabilkim. Dejt nirtota, ma ġiex minutu, ma nistax nċaqla wara breathing, għax mill lider more deep ħafna, għax bada jiprofa jgwidani u bada jdejjaqni, bani għamaluqa u għatlu Leandr, just shut up and let me breathe. Bada jirtot ħafna, ġismi jisu vibrations għaddej, ma ġismi kollu li bħajdek. U għal xie xużajt, għal fej id-deċidejt li ħat ipruvaha. Le, mort biex nipruvaħ għax kondin naqra ħafna fuq l-internet u għal-benefiċi taħħa u daw l-affarijiet, tifhem? Ġiri tagħmel il-breeding bil-blajs bat, jew. L-ewwel tagħmel il-breeding met it-tiegħu. Li tieħu nifs fil-fond ħafna u mbagħad tarmih bis-saħħa ħafna. Allura tibda tieħu maximum supply of oxygen minn għalija, plus li tneħħi l-carbon dioxide kollu minn ġismek kważi. Fil-fatt dak il-ħin jekk inti taqbad tagħmel dan il-breeding, tagħmel 30 breaths eżempju. Ekku tagħmel maximum set ta' push-ups, you beat your personal best quite easy. Għax il-muscle kollu ħafna iktar Di qatt ma provajt. oxygen fih. Ejja, bil-bajt. Fil-fatt dal-ħbib tiegħi jekk naqas, bada jaqra fuq Wim Hof, bada jagħmel breathing tiegħu jieħu l-icebath u bada jagħmel xi 500 push-up u 600 push-up. Għax kien tal-overweight mal dajek taraħ ġigant fil-fatt ta' Malta kellu ġiġlaqmijiet. Rambo u Jungle Boy. Franċiż, le najdlek daqsik, twil daqsi, ek, madaru daqsik. Isu għed ħerġ mill-films. U kien jagħmel di ma kien overweight? Jew kien muscolat? Xin telaq minn Malta tela ħafna fil-pis, ġifieri minn xi 102 kilos, tela xi 125, għax kien jixrob xi fliexkun whisky u iktar kuljum, plus li jpejjeb u jħawat l-alkohol. Ma nafx kif jgħixu men l-sistem. Xej mennu jilab il-poker, professional poker player kien, jiġi l-ġim jitrenja miegħi. Insomma, mbagħad mar barra, beda jipprova daw l-affarijiet u issa spiċċa Wim Hof instructor miegħu. Jagħmel il-korsi suqek miegħu. Interessanti. U bħalissa Malta tipprattika jew għadu barra? Le, barra. Malta ġi jagħmel workshop 2019 minn għalija, jew 2020 qabel il-Covid. Għamel workshop. Daw ħed xar twil. Ejja. Kien jitrenja fil-fort. Naf minnhom. Kienu għamlu anke artiklu fuq il-Love in Malta għax kien hemm wieħed Jonathan Cilja kien maru kien prova miegħu. U l-esperjenza tal-breeding biex ta' kontrastata mal-icebath hija sempliċi spiex ta' tuħu nnifs u mbagħad eventwalment spiex Angel nuża flok il-kafe pereżempju. Imma mbagħad l-icebath hija esperjenza oħra. L-icebath tikkontrolla n-nifs. Tiffoka fuq in-nifs tiegħek jien kollu. Jekk inti kif ħadd tieqaf tiffoka fuq in-nifs tiegħek, ħadd taqbad tħoss il-kesħa you're fucked. You're fucked. Għax tħossu ġieħ tippanikja tieħu ħafna shallow breathing. Tippanikja bummu taqbis minn ġu fiha. It-tieni darba li għattili di ta' you're fucked. U isu hemm u wkoll hemm isa tema rekorrenti ta' isu trid tkun fil-mument. Eżatt hija. Il-boxing meditattiv. Iktar reactive ta' mill-li meditative. Għax inti fjera jkollok pjano dak il-ħin tibda prova eżempju naf jab head, jab body, jab head, jab body, jab head, feint body, boom, cross fuq, taħseb. Imma fl-istessin inti xin tara għaddej ġejja automatikament, automatic reflex inti ħat prova taħraba, ħat prova taħħa, ħat prova t-counterja. Dak il-ħin, you're in the moment and you rarely think about anything else. U jekk moħħok jibda jiġri bik, għandi trik kienet għal-midjeli Dr. Adel Muscat, jekk qed tismana sil-mela-melaw, li hija lifesaver għal ħafna atleti Maltin.
hija psikologa, inti tiffoka, tajt li nifsek what's my job, what's my job. Slip and counter, what's my job, I'm boxing. Focus on your job. Dissuġġeraw ilna reċentament biex tiġi fuq il-podcast nistidnuha. Nistidnuha, kapaċi nimmaġina li. Ħafna kapaċi. Fil-fatt taħdem mal-MFA, għaw ma' timijiet tal-futbol tal-MFA. Ma nafx li ma' age groups imma ma' Fi sport psychologist. Sport psychologist hija. Da vera qasam interessanti. Ħafna. U naħseb li l-affarijiet li wieħed jitgħallem fl-sport psychology tista' tapplikom għal tip ta' performance related Probabbli hija kollox. events oħrajn, what's my job. Ejja. Kemm minn dak li qed tajt inti l-slips, il-counters, kemm minn huwa hardwired? Kollu, kważi. You have to repeat an action. Titrepeti xi ħaġa jien naf 10,000 darba. Umbat tittamela fl-sparring, titrepetija fl-sparring. Inti fl-sparring, per eżempju, biex timprovja, speċjalment jekk m'għandek sparring ta' livell għoli aħjar minnek, trid toħroġ mill-comfort zone tiegħek li inti tipprova dawk l-affarijiet li qed titrenja fuqhom ma' l-opponent tiegħek. Ġifieri jekk inti qed titrenja combination, jab, slip, cross, mhux ħad ippruvaħħa darba ma taħdimx u taqqa daqqa u tiegħek. Tibqa' tippruvaħħa żgħin tipperfezzjonaħħa u tibda taħdem lek fl-sparring. Mbagħad irid ikollok kuraġġ biżżejjed biex tisaħħa fil-fight ukoll. Imma ħafna drabi mbagħad ma tisal fil-fight tkun qed tagħmilha awtomatika u ma tidħol fil-fight li ma tibda taħsib xejn iktar. L-affarijiet jibdew jiġru awtomatiku mbagħad kważi. Hemm naħseb li ma Technique wise. Għax mbagħad emotion wise differenti. Taqdem ħafna affarijiet fil-fight. tlaqna hemmhekk. X'inhu X'inhu n-numru tal-linja? X'inhu n-numru tal-linja? Biex immorru L-hemmhekk 6-9. Kemm jien vojt. Dejjem happy. X'inhu huwa? Dejjem happy. Always with a smile, my friend. Mela, x'inhu traġitt? Jiena jinteressan traġitt psikoloġiku, però anke nabdu probably, mhux probably huma t-tnejn żewġ ma' xulxin. It-traġitt emozjonali ta' ġellied mill-mument li tiffirma l-kontratt li se tiġġieled. Sa meta doq il-qampina, inti għat li mbagħad fir-ring isek qatt, imma qabel ikun hemm momenti ta' ansjetà, ikun hemm momenti. Ma ovvjament, u inti jekk m'għandekx ansjetà, m'għandekx titlef, jekk m'għandekx titlef m'intix ħad iġġieled dak il-fire ġo fik. Qed tifhem? Rari jkun hawn min wan jiġġieled brabja u tu jiġġieled carefree u jmur tajjeb daqskemm min ikollu dik l-ansjetà l-istess nsemmu Mike Tyson, ikollu ansjetà kbira ara jriġ minnu. Kull boxer li naf li għadu jiġġieled bħalissa kulħadd ikollu l-ansjetà qabel jiġġieled. Għax inti tiela taf li ħadati ma taf li ħataqla. Darba l-forsa jkollu l-ansjetà. Bħala ħsibijiet ovvjament naħseb bħal kull sport ieħor apart l iktar perikolus intu waqt li qed tipprepara u fermajt li ħadd iġġieled ħadd tilab ħadd tagħmel x'tagħmel. Dejjem ħajkollok dak il-ġurnat fejn tajt jillust jien king. Mbagħad l-għada tajt ma jirnexxieli tajt. Ġifieri dejjem ikollok dawk l-ups and downs. L-importanti li tibqa' constant fl-affarijiet tiegħek u li tista' tikkontrolla. Diki li żżomm isu tibqa' fuq il-modija dritta tiegħek li ma tiżvijax dak huwa. Alla ħares titrenja biss mela toħsok tajb ma jkollok aptit. Għaxin kella najt għallen qasal bħafna atlieti Maltin bħali li jridu jaħdmu jitrenjaw fl-istess, ħafna darab ma jkollokx aptit. Jow, eżempjena rrid titrenja darbtej kull jum, fl-4:15 jew fil-5:15 u nitrenja l-ewwel training session fil-5 jew fis-6 qabel nibda it-training sessions tan-nies l-oħra. U x'tib ta' training tagħmel dak il-ħin? Nagħmel conditioning ħafna drabi. Ġiri, circuits, jkolli xi session qawwija bħal sparring jew hekk nagħmel waħda ħafifa nagħmel nara xi boxing biss eżempju. Mental. Li ta' kuljum Met-tnejn sal-ġimgħa, s-sibt u ħadd noħodhom rest. Mela, biex imur lura għal-proċess li wasal għal-ġlieda. Inti kollok il-bniedem li ħadd iġġieled f'moħħok, jidħol f'moħħok da. Importanti. Dili jgħidu li jidħollok f'moħħok. Fil-fatt jekk kolli data u ma jkollix opponent li nara ġiex videos tiegħu
u nara ritratti għaw l-enerġija, eżek xorta ma tkunx hekk. Alla volja naf isma' jiena fl-20 ta' frar ħan iġilet. Imma jekk jiena ma nafx ħanġilet kontra John Mallija, mhux qed nara wiċċu, jew ma rajtx ġlidiet tiegħu nafx ħajamel u hekk u ma nafx fuq xi rid nikkonċentra, eżek qed titrenja ta' kuljum għal-gost tal-kien nifsek. Ġifieri titrenja bl-avversarju f'moħħok. Importanti hija. U jkun hemm proċess fej tpoġġu mal-coach u tistudjaw kif. Mpoġġu fl-imkien le, ma naraw il-videos tiegħu hija u naħdmu strateġija. Tifhem, eżempju, għajd li t-tisipja l-yamin u t-counterja bil-cross u jien ngħidlu nippreferi l-uppercut. Għajd li provhom it-tnej, jien naħseb il-cross ħadem iktar. Niprovhom it-tnej u ngħid hija, fuq naħseb il-cross ħadem iktar ma. U tibqa' taħdem fuq. Tipprovhom waqt il-ġlieda. Sparring. Waqt il-sparring. U waqt il-ġlieda ju legit. U ma nistax nimmaġna, per eżempju, nismaħħom jgħidu, per eżempju, barra meta kun hemm training camps ta' minna daw is-superstars jgħidu li jġibu fighters li jkunu simili tal-fighters li ħajġillu. Nasab Malta m'għandekx dan l-ossu. Le, m'għandekx dan l-ossu. Imma mbagħad skont, eżempju, jekk jiena naf l-fighter ta' kontri jgħalna sar minni, l-prova nisparja sar minni, eżempju l-aħħar fight, l-ewwel kien niġġiet mowħed kien fih xi ġiex pulsirjotijiet iktar minni. Allura jien eżempju darba fil-ġimgħa dejjem nisparja ma' Steve. Di kostanti anka meta mhux qed tipprepara l-ġlieda. Nħobb nisparja jiena. Ġieli naħu xahar eżempju ma nisparjax biex nirkupra hekk. Taqlen qas daqqiet dawn l-affarijiet. Insomma mbagħad kif sirna nafu ħanġet ma xi ħadd twal minni. Steve stess għalli jinsija sparring ma jinsax lieda. Mbagħad ġimgħa nofs qabel ġlieda bidlu l-opponent minn wieħed itwal minni ġi wieħed iqsar minni. Imma xellugi, u jiena qatt ma kont ġriet ma' xellugi qabel fit-training. Allura għamilt il-ħamis, il-ġimgħa. Kemm qabel il-ġlieda di? Ġimgħa nofs qabel ġlieda. Għax ma setax jiġi mill-Ukrajna għax kienet red listed country, kien ikolli għamel ġimgħa di kwarantina. Mbagħad ġabu l-dam il-Ġorġa, l-ħarwet li ġriet miegħu u kien xellugi. Allura għamilt sparring ma' xellugin biss l-erba' l-ħamis u l-ġimgħa u mbagħad it-tnejn u tlieta għamel technical sparring bil-mod light sparring biex nżomm il-movimenti ta' xellugi ġo moħħi. Kemm tagħmel differenza l-fatt li xagħti tkun southpaw? Kollox kontra hu. Għax inti mdorri jekk ġeb jitfaħħilek biex xelluk tislippja lej il-lemin tiegħek ħafna drabi. Southpaw ħed farek il-ġeb bil-lemin. Imma inti persi tara ġeb ġejja tisipja lej xelluk xorta, sa ma lej il-lemin xorta. Meta tisipja lej il-lemin ħad tħoġġu cross tiegħu. Bulli, sa cross jgħalek tara daqqa b'saħħitha tiegħu. Kollox kontra, ġifieri titaqleb kollox. Issa inti again qed issemmi il-hard wiring. Jekk inti mdorri kull training session il-coach għamillek il-pads orthodox. Tisparja 95% ta' drabi iktar 98% ta' drabi ma xi ħadd lemini, mhux xellugi. Allura dejjem imdorri tislipja lej ir-right. Faċli. Jiena meta nara ġlieda issa l-aħħar waħda u rajt renjajt ħafna affarijiet f'dik il-ġimgħa u nofs u użajt affarijiet imma affarijiet ta' reazzjoni dak il-ħin. Eżempju meta jitfaġeb xorta bdejt nislipja lej l-lemin u mbagħad jitfa' l-cross. Nerġa' nislipja lej l-lemin u nidħol taħtu. Rajt bdejt naħrabu minn daqqiet imma mhijiex effettiva kieku slipjat lej x-xelluk u faqqajt l-left hook mill-ewwel. Fl-aħħar tispiċċa f'pożizzjoni mhux vantaġġuża daqshekk. M'intix lest biex ma tistax tagħti daqqiet minn hemm. Iżek flok qed tagħti trubol kif jiġi ballhom saqajk fil-midfield qed tikklirja u titfa' throwing. Mhux ma tistax tiskorja. So, you can't pull the trigger minn fejn inti. Issa qed tgħid li milli qed nieħu kważi s-Southpaw għandhom vantaġġ. Ejja. Vantaġġ. Xu ma jisparjaw ma nisli ma. Ma xorta żvantaġġ. Esklusivament bħalek. Mhux xorta żvantaġġ għax ħafna promoters u ħafna matchmakers ma jkunux iridu l-fighters tagħhom jiġildu kontra xillugin. Jekk all right fil-bidu eżempju jġibulhom opponent potanċu daqshekk tajjeb biex jidraw kollhom ġo moħħhom ġales dik l-esperjenza jiġildu kontra xellugi.
Imma ħafna drabi jekk ma tlajx livell vera, livellu għali, essa jkux għali ta' dinja, jew għali għalija Tal-kategorija. l-ħanel ta' reġjun. Le, anyways, jekk miex werti tal-ija l-neħu ġlieda kontra xellugi, il-promoter mux ħagġvili. Il-ġlieda. Ġiviri. Di kif taħdem li tal-ġlieda? Min jażilha l-ġlieda? Skont xi tkun trid u jekk tkun trid tagħmel il-boxing biex iddaħħal biex dejjem tirbaħ. Dejjem iġib nies li ma tantx ma tajbin biex inti tajb tirbaħ. Jekk inti trid dejjem tolli. X'inhu l-inċentiv ma li tibqa' speċa fil-livell li inti? Għax dejjem tagħmel shows u dejjem tbeħ il-biljetti, eċetera. Imma jekk inti mbagħad trid tolli l-livell tiegħek dejjem tipprova ġib minnu ranking aħjar minn tiegħu. U tiġret ma' minnu tajjeb daqshekk jew aħjar minnek biex inti tolli l-livell tiegħek kemm level bħala skills u kemm level bħala ranking fid-dinja biex inti mbagħad iċempillek xi ħadd minn barra u jgħidlek għandek din is-somma flus biex tiġi tiġġieled għal dan iċ-ċintorin jew biex tiġi tiġġieled il-fighter tagħna f'dan il-pajjiż. Jekk tibqa' rank baxx ma jċempulekx. Jekk tolli ranking tiegħek għandek ħafna iktar opportunitajiet. U l-għan tiegħek huwa ovvjament li dejjem tkompli tejjeb il-livell. Med-darba wis. Kieku mhux fuq il-flus biex insifer. Għadek sissa ton fuq il-flus biex issifer imma għat-training. Issa training med-darba wis fuq. Ejja mela. Ġiri f'dal punt inti titħallas biex tiġġieled? Ejja, mara nitħallas biex nġieled, jekk ħamma nġieled balla jħassu l-expenses kollha, plus li jħassu biex tiġieled. Ġifieri flights, accommodation, ġieli took spending money, ġieli mhux dejjem, biex inti tkun tista' tixxi kol matul il-ġurnata, plus li jħassu il-pakka tal-fight. Mawra sal-ħadnu ta' Derek mhux transazzjoni kif ġibu laħa, fejn apparti tinqeda blifjen kwalità se tiġi mejjun sabiex issawwar l-arfin tiegħek dwar dak li qed tiekol u titma' lil familtek. Biss jekk m'għandekx il-ħin tgħaddi fejnhom il-belt, ibad WhatsApp lid Derek fuq 9986-6425 biex waslulek ix-xirja fuq l-adba. Jibsa l-ħajja ta' boxer jew? Ifhimni jekk tkun tħobbu mhijiex jibsa l-iktar ħaġa nisib jibsa id-dieta. Għax speċjalment għal viċin ġlieda. Ma tistax tiekol kemm għandu bżonn ġismek. Jekk allura mbagħad titnaqqas mit-training. Eżempju tnaqqas mill-intensità ta' training ħalli ġismek jirkupra. U fil-livell tagħna self-promotion biex il-beħi tickets li inti li tibqa' fajnejn in-nies, qed tifhem dawn l-affarijiet. Dik hija l-biċċa li ma Mhux iddejjaqni għax drajt ukoll issa, imma fil-bidu kont insibha diffiċli. Issa jisa xi ħaġa normali parta mill-ħajja tiegħi. Wasla ġlieda ngħid in-nies, ngħid il-ħbieb tiegħi, ngħid il min kien jiġi jarawni qabel, u mbagħad jekk iridu jiġi jarawni. Jekk le, plus li qed jieħdu gost jaraw il-ġlied l-oħra, ix-shows u kollu, jekk ma jistgħux ma jistgħux. Tifhem? Għandu dejjem tperfor aħjar li tista'. U il-weight cut kemm diffiċli? Dik naħseb dik waħda mill-iktar affarijiet diffiċli trid disciplina. Nejt għalija jien m'għandix weight cut daqshekk kifra. Plus li issa drajtna mela. Fil-verità jaf għandi fejn ninżel kategorija oħra, niġi light middleweight minn middleweight, imma nkun irid ngħid xi ħaġa ta' patri u iżejjed diffiċli biex istamela. Għax jiena niġret middleweight 72.5 kilos. Issa jena biex normali nkun issa 79. Mbagħad sa ġimgħa qabel ġlieda nkun irid ninżel 76 u ninżel l-aħħar 3.5 kilos jew 3 kilos weight cut li tiġi nixrob ħafna ilma, naqta l-carbohydrates, naqta l-melħ, għal kollox titren jinqas ovvjament għax ġismek minn l-carbohydrates ma jirkuprax. U ġismek jitbattal mill-ilma. U mbagħad jkun għadbaqa li ftit l-aħħar ġurnata ma tixrob xejn ta' qabel il-wejn mill-erba' eżempju għal-ħamis, ma jkun baqalek xi naqra tmur tagħmel sawna. Issa jiena għax bis-sawna tiereq u ovvjament l-ilma huwa pis. Issa jiena il-proċess drajtu allura mhux daqshekk diffiċli għalija. Imma min ibati ta' vjera li jiġu iżhom skanietri, bla saħħa, li jikfu biex jagħmlu l-weight. Marka u qiegħed jew.
wara, Mark reċentament għamel weight cut. Għax Mark kompeti f'turnament tal-ġuġitsu u l-istorja tal-weight cut tiegħu kienet xi ħaġa ġifieri. Minn dali toqgħod tidħol fis-sawna bit-trick shoots tagħmel ix-shadow boxing. Le jien kemm nidħol fis-sawna nagħmel kwarta. U biex taxxaqla da li ġralu mar biex jintiżen u ġi per eżempju ma nafx xi kilo overweight għallu sma għandek 3 sigħat biex titlef il-weight u da mar insomma għamel il-reġemal għamel is-saunas u hekk ġifieri dak kien mhux qed jixrob taf kemm diffiċli. Bat mar lura insomma u ximmar biex jerġa' jitla' fuq il-miżien, għallu le mhux dak il-miżien għax ma jaħdimx dak qiegħed iżjed. Ġifieri kien ġamlu l-weight. Mbagħad kellu jerġa' jmur lura ma wara ngħidlek għax hu jgħidha ovvjament ferm aħjar ma wara isma' minni jaħdej dak id-nar u jgħidlek l-istorja tal-weight cut ta' Mark li hija waħda mill-ikbar avventuri li qatt smajt f'ħajti ġifieri. Il-ħiliet li għandu bżonn boxer. Partikolarment, x'tib ta' intelligenza għandu bżonn il-boxer? Jew kemm tidħol fiha l-intelligenza? Fimni hemm tipi differenti ta' intelligenza. Għandek intelligenza akademika skolastika, għandek intelligenza atletika. Mill-lat tal-isport innifsu bħala ġlieda, wanti tkun intelligenti biżejjed li taf taqra ġlieda kif inhi sejra. Jek intix sejr tajb, jek intix sejr ħażin. Tu tkun intelligenti biżejjed li tkun taf issegwi pjan. Trid tkun intelligenti biżejjed li ma taqax għal-attrappoli tal-opponent tiegħek imma tipprova twaqqgħu għall-logħba tiegħek inti. Qed tifhem l-intelligenza li tidħol ħafna. Għalija jiena jekk mhux 100%, 90% huwa l-moħħ fil-boxing. Kollox ġifieri, ġurnata b'ġurnata huwa l-moħħ kollox. Jekk ma jkollokx resilience, determinazzjoni u disciplina kbira ma tagħmilx għax jekk m'għandekx daw l-affarijiet m'intix se titrenja biżżejjed biex tkun tajjeb fil-ġlieda. M'intix se titrenja tajjeb u tagħmel l-affarijiet li hemm bżonn fit-training meta titrenja biex tkun l-aħjar li tista' tkun. M'intix qed tkun dixxiplinat biżżejjed u dedikat biżżejjed biex iżomm id-dieta. Ġifieri għalija kemm il-moħħ u l-intelligenza mbagħad fil-ġlieda fit-training irid ikollok intelligenza li jisma' ħuj qiegħed imwassal jiena għandi bżonn nieħu pass lura rrid nieħu jumej mistrieħ tlieta. Moħħok jgħidlek imma għandek bżonn titrenja. Imma inti tkun intelligenti għax imdorri titrenja kuljum, inti tkun intelligenti biżżejjed biex tgħid li għandi bżonn nieħu ġurnata rest. Eżempju jien naf imdorri nitrenja kuljum filgħodu. Għada filgħodu naf li għandi sparring fid-9, irrid ikun il-ġim. Bum. Minix se nqum fl-4 ta' filgħodu biex fil-5 nagħmel xi intervals ta' 800 meters fuq treadmill u naqqashom u mbagħad immur naqla xiba. All right, training imma fl-sparring xorta rrid immur tajjeb u rrid nippratika dawk l-affarijiet. Allura mbagħad nagħmlu wara, ġifieri għandek bżonn dik l-intelligenza wkoll. U waqt il-logħba għax inti kif qed titlub game plan. Eżatt. Però l-game plan mhux dejjem tkun taf tiblu wkoll, tkun taf tħaddem rasek inti u taħseb dak il-ħin. Għax ovvjament kollu game plan ukoll. Eżatt. Ġifieri jaf il-ġlieda li rajt tiegħu jew il-ġlieda li rajt tiegħu ta' qabel uża game plan differenti anke għax ħajġilet lilek. Eżatt. Fil-fatt, eżempju ġried tidħol YouTube u tara ġliediet tal-opponent tiegħek kollu 6 u 7 fuq YouTube. Ma kollha jkunu uploaded 3, 4, 5 years ago. Ma ngħid isma' ta' fi 3 snin. 90% inbidel jew tieb. Jien dejjem naħseb fil-ħażin, ma nistax ngħid xjaħ li jien nista' ngħid da trenja għamel affarijiet oħra u qiegħed aħjar allura jien rrid immur hemm 120%. Kemm mid-drabi li tkun qed titrenja ma jkollokx abtit titrenja? Fil-5 ta' filgħodu kuljum. Qatt ma jkollok abtit. Ifhimni, ġieli nqum hekk bommu ngħid ustja hija b'saħħt illum, tifhem? Ħammu, imma eżempju meta nkun ħanagħmel l-interviews tal-ġiri dawk nobodhom. B'saħħa, idejquni. Meta nkun ħanisparja nħossni għajjen xorta mmur imma naf li mhux se mmur tajjeb u naf li ħanaqra daqqiet
li forsi drabi oħra nkun tajjeb ma naqlaħħomx, ma jkollix aptit, ovvjament. Mbagħad sakemm tidħol fiha. Isma' bro, naf li għadha fil-għol fl-erba. Ħadd fl-erba għadha? Fil-ħamsa. Għax fis-sitta. Għax għandek lesson fis-sitta, ħatati lesson fis-sitta. Ejja. Però noħdu grog. Ejja. Bnedem kapaċi. Mela, dan huwa, mela da jismu Pete Chimney u jidir li mill-istess post tal-kilkom għenu da jagħmluh. Ija, għajlu izlej xaħġa, izlej? Pete u kol, ħanaraw jekk jikkumparax mal-kilkom għen. Mela. Għalik widu debi. Nannu frijedu. Sawa. Għalla jaffillu s-simarju. Kien jgħid. ħanaħu grok. Jitfaġis il-ġid. Jumna daqsek whisky. Iżidu b'daqsek il-makjesaħ biex ma jkunx qawwa ħafna. Mbagħad jixorbu jimla xi ġistazzi oħra. Ma grok whisky, għamlu grok. Il-grok bħal punti fil-boxing suġġettiv. Cheers, Ebi. Cheers. Niziltu ħażin. Ta' għarġa repetu għarġa. Ejja, le, ġeħalla. Mux qudiem il-boxer naqanni xizzi. Le, le. Kemmu tajjeb. Tajjeb, s-jeda, ma sandu użewżom. ħarira aktar ħelu, dru. Mux qed narak minn drittija. Ma tajjeb ħafna Ma jaħraq. dil-piti, dal-approċ piti jew tal-whisky scotchies. Qed insir fan tiegħu aktar ma jmur. Mela lura l-psikoloġija tal-fighter. Tul il-training camp. Li huma l-high points. Ma nafma tajjeb l-sparring. U ma ta' maġi serkit li tfaw. Jew eżempju jenna fis-sifer barra ma dalik li ħatmur u għarrajt, ħatmur biex jitgħallem u ma taħseb li mhux ħatkun tal-level tagħhom u mbagħad iżżomm ras imbras magħhom tkun aħjar minnhom. Jew jurik xi ħaġa l-coach. Ġieli ġratlek dijek li sifirt barra. Ejja ta' jew nkella waħda mill-iktar sodisfazzjonijiet, eżempju, meta l-eżempju l-ewwel darba li mort Londra, sifirt u vera mort ħażin. Lajt ħafna. It-tieni darba. Training. Ejja. It-tieni darba l-istess. It-tieni darba bdejt inżomm magħhom, tifhem? U l-istess gym? Eżatt, l-istess gym. Allura inti qed tara l-improvements tiegħek. U plus li inti nżilt lura b'konfidenza kbira. U mbagħad ovvjament anke jekk mort ħażin, inti taf li trenjajt ma' fighters li jafem ċans tajjeb li ħajkunu aħjar mill-opponent li ġiret magħhom, li ħadd iġred miegħu ġifieri. Jekk mort ħażin magħhom xorta tallimt u ħadd tuża l-istrateġiji li tallimt fit-training kontra l-fighter tiegħek li ħajat ma tajjeb. U jekk mort tajjeb jew aħjar minn dawn il-fighters, taf li inti għandek ċans tajjeb tilba' biġrieda. Ġifieri l-high point huwa meta fl-sparring. Ovvjament għax l-iktar ħaġa indikattiva tal-viċina bħal training tal-futbol jew basketball meta tista' jinnaf tagħmel miljon drill tajba ma jekk imbagħad kif tiġi għal practice match. Għall-logħba tal-aħħar dejjem tiġi qudiem il-lasta u tfallih il-ballun. Ma nasibx li ħajkollu konfidenza għolja meta tiġi fil-logħba. U l-iktar low point għajr ovvjament il-weight cut meta taqla xeba fl-sparring. Meta taqla xeba fl-sparring. U ġieli ġratlek? Ejja. Malta wkoll? Malta, ejja. Amma kif tgħixu dak il-moment imma għax issa mela għadek fl-xeba l-sparring taf li għandek 4 ġimgħat oħra ħadd iġġieled għas-saħħa tal-argument u tajt Għamur għodim minnies, issa di l-ewel t-daj ġalbik. Mur id-dar, tiekol, ta' parti ma' darri. Għalla ma' għodix inkwitaw. Unbat taħseb, xamil taħzin, tuqum għada fil-għodu, titrenja, jew taħseb xamil taħzin waqt li jattiġri, jew nkara tkun taf xamil taħzin diġa, u tuqum u flok mu tiġri ta' meċa daw boxing.
biex id-daħħal ħaġa moħħok li l-affarijiet ta' raġun ħażin. Tagħmelhom tajjeb flok tagħmelhom ħażin. Mbagħad tipprova kemm jista' jkun malaj biex jissewwi moħħok, terġa' tisparja ma l-istess bniedem biex tkun aħjar. U terġa' tmur fittex il dak il-bniedem ġifieri Eżatt, ejja. biex tikkoreġi speċa dak l-iżbalji Eżatt. partikolarment ħabba l-konfidenza. Ktar pride. Pride? Fucking right. Taqbel ukoll. Fil-ġim ġifieri jidħol pride ukoll. Ejja. Aħna ħbieb, all right, ma fl-istess interaġelu. U min jgħid li mhux vera, ma nemnux. Tista' mhux tkun l-ikbar differenza ta' kultura. Ħadd ma jħu biċi jaqla xeba wara ma l-istess bniedem. U kif tgħixu dik il-ħbiberija għandhom? Li għanti fl-ħar Per eżempju, semmejt li ma Steve tisparja darba fil-ġimgħa. Imma li U Steve huwa ħabib tiegħek. Eżatt, u għanna ħna nejnu xulxin. Ħafna. Kollu bżon sparing u jek biex ħanġiret jien ħanisparja xorta. Kollu bżon jiena mux ħajġiretu. Muġu għajn nisparja xorta xulxin għax naġdija ġvidi għanna nġiri zaħira. Nisparja xorta. Tu wara l-sparing nagħtu l-feedback lil xulxin. Isma' inti għamiltek tajjeb ma għamiltek ħażin. Tri l-lum għat ħażin jiena għadha mort tajjeb inti. Keda għadha bil-maqlub. Naħseb ma nafx kemm eżatt imma tnajlek inna nafu Steve mundu kelli 17 niftakar naħseb l-ewwel darba l-isparjajt f'ħajti miegħu u bada jħallini nitfadda qiegħdu noqgħdu meta ma jtina lura biex u jkorreġini x'nagħmel l-affarijiet u hekk. Meta kont nagħmel il-kickboxing kont naqla. Imma mbagħad ċertu affarijiet tkun taf li diħel għalihom, eżempju meta naf li jena diħel ma fajter aħjar minni, għax ilu iktar minni, dak iż-żmien, qabel ma kienx ikun hemm pride, anzi kont nidħol nista' narħa naqla imma biex nitgħallem minn għandu. Ara issa li jilni nitrenja u ċertu affarijiet anke meta nsifer jiena nistenna minn innifsi li jkun min ikun xorta ħantih għall-inqas 10% challenge, forsi mhux 100%, imma xorta ħantih ċertu diffikultajiet li ma jkunx romman ta' ieħor. Nemmen fija nifsi. U ġieli ġratlek li tkun qiegħed fir-ring jew fl-sparring jew waqt ġlieda u tħossok outclassed? Ija, ma xorta tibqa' prova. Ma taqtax qalbek li qatt insa. Fil-ġlieda li qatt ma ħassejtni outclassed. Qatt. Ma ta' sifirt barra, ma ta' Malta fil-fatt, jekk tara l-iskors tal-fights tiegħi meta sifirt barra, kollha taħsibhom lajt xi xeba ta' vjera. Imma li kollha ħafna minnhom kienu close, mhux qed ngħid li kelli nirbaħhom għax mort barra u l-fight ma dominajtix. Kienet close. Palma bdejn għandu l-ewwel special homeboy għandu dal-vantaġġ. Eżatt, imma u ġifieri imma naf li mort tajjeb. Xorta, qed tifhem? Imma fi training kien hemm momenti li lajt xebat tajbini. Koroħ. U ma jgħidu l-koroħ, jien dak il-ħin ma nħossomx. U wara ma nħossomx. Aqqas, ma ġifieri. Taqla ħafna daqqiet iktar mis-soltu. Know your food. Book your food intolerance and allergy test now. Browns. Meta tiġi f'dik iċ-ċirkostanza li id-distak fis-senat għand ikun kbir bejnek u l-fighter liħor, xorta tħoss li tista' titgħallem xi ħaġa minkejja li għamilt round wara round taħt pressjoni kbira. Inti awtomatikament tkun qed titgħallem għax moħħok kun qed jirreġistra, inti x'qed tagħmel ħażin meta taqra taqqiet u x'qed jagħmel ħażin meta tihomlok. Imma tkun hemm mument ta' riflessjoni wara naħseb li biex. Automatikament titgħallem. Automatikament. Jekk ma jkollokx rasek ġo ramel, automatikament titgħallem. Inti ovvjament ħataħseb wara, m'hemmx fejn toqgħod tmur id-dar, tirrifletti tixri x-xemat u x'naf jiena. Qed tifhem, inti wara li qed issuq fil-karozza rosti dak il-ħin tani cross u flok xipjat lejn xilluk, xipjat lejn l-lemin u ħadni ġo rasek minn li misri nisbja lejn xilluk. Tifhem?
Għara, tfajt l crossus li bjella jiexrelog u flok għata ħares lejja da fil-leftħu kwara u laqatni, ideja tajba nifruħ ħajjena darba li mis. Għatti fem moħħok, u ġili għas taħsibom l-affarijiet, u tamilom wara fl-sparring session ta' wara ġuru tamilom. Ma inti bniedem li komdu ħafna taħt l-istress? Naħseb hija da, in ġenerali, ma għatix kas. U minn dejjem konti u ħaġa li żviluppajt u anka dawk l-affarijiet li bdejt Il-boxing għajn nizviluppa ħafna. Fil-fatt, meta kont zaħir bej 17 u 18, kont imbati b'ansjeta, u tika zaħira depression u koll. Ma terapi u daw l-affarijiet. Minn fejn kien ġejja l-ansjeta? Mill-futbol. Għax minn under 16 fej kont l-aħjar u jgħet u top scorer. Ġraw ċertu affarijiet fis-sajf li kien hemm awards li jena ment li kelli nirbaħom bil-ġiri u ma tawhom lix, tawhom ħbib partija jimma ġurta tħossom. Li ġaluni naqqas dik żgħar konfidenza fija nnifsi u nibda idejjaqni l-futbol u l-politika tal-futbol. Tlajt minors minn l-ikbar wieħed u l-aħjar wieħed. Tipo sibt minn beda jipprova jagħmel darbsatejn fir-roti għax ma rawniex ħelu biex taxxa dak ten fuq sinjur Allah filli. Il-coach li kelli kien jemmen ħafna fija u kien oħobni ħan number 9 minn fuq wieħed li dejjem libes number 9 umru kollu u taħlili allura aktar hawn ikraħ. Jiena ma kellix dik il-konfidenza fija nifsi biżejjed li nieqaf din neqfilhom eżempju għax kont minn għalli tim suppost kulħadd jgħidu xuxin u kont iktar naħażin. Fallejt Għax ma kontx titkellem għalik id-nifsek spiex? U għax ma kontx nemmen li fil-futbol suppost kulħadd jaqdef għalli ħarrasu xorta. Kont nemmen tlitin kulħadd jiġbed ħabel wieħed. Imma ma kienx hekk. Insomma fallejt 4 ċansijiet, ovvjament ta' iktar ħażin. 4 ċansijiet waqt logħba ġifieri? Eżatt hija. Ma bdejx niskurja kif kont niskurja fl-under 16s. U kien ġejja mill-fatt li kienet qed tiżviluppa l-ansjetà ġo fik? U mbagħad kif fallejt iċ-ċansijiet bdiet tiżvilupp iktar. Forsi ġa kienet hemm tikka żgħira. U mbagħad bdiet tiżvilupp iktar. U mbagħad xorta bqajt futbol ta' bdejt imur kif qed boxing fis-sajf. Ma mbagħad ta' 20 deċidejt li neqleb għal kollox. U meta kellek l-ansjetà u d-depressjoni kont irrikorrejt għall-mediċina? Iwa, ħadd. Kien tani l-ewwel bdejt pinnola ta' 10 milligrams. Taf x'kienet? Escitalopram. Mbagħad batni essoropram. Mbagħad ma nafx kien ġara, erġgħet waqgħet ħażin, erġgħet mort għandu u żidni għal 15. Mbagħad kont imrat bi bronkite għamil ġimgħatej ġewwa bdejt waqgħet ħażin u sajġi ftej wara erġgħet mort għandu, żidni għal 20. Mbagħad kuġin, jiena kien nibqa' moranda da jibqa' bil-pinnoli. Tifhem? U għaft immur mbagħad. U bdejt nitgħallem id-dejja mal-affarijiet minn nifsi. U mbagħad meta bdejt il-boxing kien awtomatikament stress relief kbir għax inti kull stress li għandek qed tisfukaħ ġol punching back fil-sparring, fil-pets, ma kollox. U il-pinnoli kemm kienu jaffettwaw il-performance tiegħek? Tikkalma iktar bihom. Imma kont mur aħjar jew kont murar? Le, kont mur aħjar fil-futbol speċjalment u mat kont mur aħjar għax ikkalmajtu. Meta qabel qalbi kienet ħadd kif tibda l-logħba kont nibqa' normali. U llum l-ansjetà x'rapport għandek magħha? All right, ta' nużaħħa favorija. Titgħallem ċerti tekniċi, again, għadel muskat, erġgħu r-ritratt tagħha, ħaqqa. Talmek li. Għandek numru tagħha di għadel? Ija. Mbattiju li qabel titlaq. 25 euro. Jalla, s-soltu jgħa 5, bro. Talmek li l-ansjetà hija xi ħaġa normali li jkollok u inti trid titgħallem tużaħħa favorik, ħafna positive self-talk u dawn l-affarijiet. Għax apparentament il-kimika li l-ġisem inixxi fil-dem
li meta jkun anzjuż hija kważi identika għall-eċitament, għall-affarijiet pożittivi spiex. Tipo kif tinterpreta. Jidirli hija norepinefrina, jidirli hija fandisbal, hija femma del bħalissa tarani tajt. Aħjar qed jixrob daw spiex ħalqu. Mela, u ġifri, xinti kien hemm żmien kont diħel teacher, u mbagħad għamil żmien taħdem il-posta. Ejja. Kemm domt il-posta inti? Dom sentej. Kont l-ewwel kont reliever, u mbagħad kont Reliever x'inhu? Reliever meta kien hemm xi ħadd bis-sik x'imkien ġo post office branch. Tmur inti floku. U mbagħad Ġiri part-time kont? le full-time. Full-time reliever? Eżatt. Ġifieri Kull jum ikun hemm xi ħadd bis-sik jew bil-leave. Inti għandek xi 72 branċa u Malta tal-posta. Ġifieri għandek 144 impjegat fi 300 forsi kemm hawn festi f'Malta. 10, 355 ġurnata ta' xogħol. Sewa. U ġifieri inti stembaħ fil-ħodu u ma tafx fejn sejr xogħol? Skont, inti tmur il-Malta Post, il-head office, u jibatek fejn tkun. Eżempju jekk kien hemm xi ħadd għandu ġimgħa sikki u għandu ġimgħa li fil-belt, ma inti tmur tagħlaq u tiftaħ għal dik il-ġimgħa l-belt. Mbagħad ma tispiċċa dik il-ġimgħa, terġa' tmur tieħu l-affarijiet il-marsa fil-għaxija ħal-qormi, importanti. Għalfejn importanti? Għax huma ħal-qormi jgħidu ma lija l-marsa jiġi xorta. Dejl x'ismu le u fin-niżla. Faċċata ta' no deposit cars. Faċċata tal? Fejjem il-pafi. Fejjem il-pafi, il-fuq, le fit-tela. Eżatt hija. Ma kif jiġi l-marsa bro, mek mhux in-niżla lejħa l-qormi eżatt wara mbagħad hemm il- Mara no man's land. Ma lejja hemmhekk mhux ħal-qormi. Around about. X'inhu? Fit-tarf ta' Għal-qormi, ma l-marsa mhux mbagħad wara qisu wara l-karpa. Ir-Reġina Autodealer. Aha. Dak il-ħamrun, ma Ir-Reġina Autodealer, il-Marsa jiġi. il-marsa jiġi. Faċċa ta' tiegħu, m'hemmx l-Amigos, Ija. dak hija il-ħamrun. Dik hija l-istramberija anomala li hija l-ġeografija fantastika ta' pajjiżna. Naċċettawha. X'tallim mill-Malta Post? Kif tiddilja ma' nies li in ġenerali tkun responsabbli għall affarijiet tiegħek mix-xogħol in ġenerali għax kuljum tittala u tiftaħ bl-istok tagħmel stock takes u dawn l-affarijiet u jekk ma taqbilx bil-bolol jekk ma jirnexxilekx tirranġa u bl-istok li jkollok jekk ma jirnexxilek tirranġa ma' sħabek tirrispondi lill-management tagħha inti għandek l-istok nieqes jew żejjed. Jekk tiġi għander Stok x'tib ta' stok kollok? bolol, filatelija. Filatelija hija Filatelija affarijiet relatati mal-posta li mal-posta. huma storiċi u memorabilja daw l-affarijiet. Tallimt kif tidilja ma' n-nies face to face, kif fuq irrabjati, kif fuq imdejjin. Daw l-affarijiet. Għandek hekk xi storja meta ġaġġi nkazzati jew Għandi stajjer kif ġi konti provandur mar-regoli u mal-ħinijiet. Mbagħad nispiċċa nagħmel xogħol ħafna ħażin iktar milli kienu jagħmlu sħabi biex x'ismu le. l-aħħar la. U mbagħad nispiċċa jirrapportawni u naqla ċamata ma' tal-management. Dik waħda. Tnej, għandi storja tal-biki darba konti għad il-belt. U nisma mara xieħa titkellem ma mara xieħa oħra ġew jistennew fil-ħodu biex ħadsu l-kontat dawl. Tajdela jena l-kontat dawl nħadsu mill-ewwel għax fl-aħħar tax-xahar jekk ma jkollix flus aħjar noqgħod bil-ġuħ milli jaqtaw lid-dawl u ma jkollix biex nxer il-heater fix-xitwa. U tinduna xċertu nies xfaqar jiexu għaw Malta u għedin mistoħbin u ma nafux bihom għax daw l-affarijiet ovvjament mux reklamati, mhux ippopolarizzati. Eżatt, mux tajbin bizzejiet.
Biex najdu ġveri. X'kienet tkun ir-reazzjoni emotiva ta' ċoqos dak il-każ? Ma nistax najdila. Dak iż-żmien ma tantx kont stabbjeni finanzjarjament jiena qas mhux sajjena ta' imma hija taħjar milli kont. Imma dak il-ħin ikollu kabda tgħidilha mur tħallas xejn, ħallas xejn jiena, jew nkella tħallas xejn mur. Ma xogħolok trid tagħmlu. Jew nkella jkun hemm mara xi eżempju ma tafx li inti għadem ġast tirċievi l-flus u tgħaddi servizz u ġara raħħas li xi ħaġa mill-kont, raħħas li xi ħaġa mill-kont. Tifhem? Għadella da kif tellat il-perċentwal ta' nies foqra fil-Malta huwa 16.9%. Ħafna men. Tajt 16 minn kull 100, kważi persuna nofs minn kull 10. Based on the income, għadil, ħana close up jek joġbuk. Based on the income for year 2019, the number of at-risk of poverty persons living in Malta was estimated at 85,369. That's 16.9% of the target population. Table 2 ma nix għawek imma nitfawa ħolqa fil-deskrizzjoni. The at-risk poverty threshold is defined as 60% of the median national equivalized income. Alright, so netlu out of our I've been outclassed. Out of our IQ threshold. Yes. Far beyond. Deserts away. Għet narak. Sibtek għet ċismu. Għamma xaħġa, ma ġnar sibt il-lotto għamna għanumri. Tilab lotto inti? Le. Għatlabt? Ija, imma xaħġa li jek tirbaħ, meta tirbaħ, tiġbor flusek li tkun lift tal-lura. Mux investimentali. Għamilt ħabta bl-scratch and win. Il-ħamrun kienem għoddim l-iskola kienem wahda kantoniera ek u kienu saru popolari l-scratch and win u kont non fuq ġili fuq għonda l-scratch and win. Għax peress li jiena impulsiv il-lotterija t-tot tistana s-sibt. Scratch and win dak il-ħin. Tħadet lef? Ħadet lef. Aħjar kont iktar sobri u bħalek, maħlejn kont nemmen li f'kienem se jkun hemm punt minnhom fej nasib dak iż-żmien kont tista' terbaħ BMW. Tiftakarek kien hemm dawn l-iskreċ hemm terbaħ BMW. Biex joħodha bis-sierek hemm kellek. Ħafna ħon fieraħ. U missieri totalment għal bajnu mill-karozzi, ġifieri tipo askont nagħmlu kontent probabbli ħadd ma kien ħajerbaħ. Il-probabilità kienet, eżatt. X'inhu huwa? Eżatt, biex nerbaħ BMW biex inkompli nagħmlu scratch. Хугрок. Fuq di stran passat opaku, ma nafx ma milġin fil-baża di. Darba għana kont, da kelli kont zaħir, elvi kont 7, ma nafx għalfej kienet xorta tijom nedi l-ispeċen. U darba minnom, jikont nintefa fil-ħanutek, kont fil-zaħir ġinġerek, ħelu, u ma kellix flus biex nixtri l-scratch pads, kont dar, ovvjament, għajnija kienu ħarira inqas komiġi. Xinu, iktar? Kannella. Ftit iktar kanella, ftit iżar u naqas isni blajt 7 trips għal breakfast. U kontet nistenna, ma kellix flus, insomma, kont intefa' mek ġoda l-ostra ħanut bazarek u ġib momentek perfett fej mara tefat 50 cents fuq il-bank. Tal-ħanut daret u minn tefa' 50 cents mar biex jara xi għal 6 taħt kienet wieħed minn daw il-ħwienet li jbeħ kollox. U kif dar u hekk it-tnej kien hemm dal-5 sekondi fejn dik il-50 cents ta' tkun tiegħi. Speċa fajt fuq il-bank, ment fajt idijek fuq il-50 cents u ħatta u bqajt ħireġ il-barra. U għet nismaħħom jilletikaw, le tajtilek ta' żgur tajtilek, le ma ta' min kien ħaj suspetta lil dak li ħareġ bil-50 cents, insomma. Mort sija wara, xtrajt l-scratch and win, marbaħċ, umbat ommi għax ommi xark, indunat li xtrajtu tnej oħra scratch and win, għax probabli ħalejtom fil-buti u xaħġek għax kont tiblaħ. U għabditni, insomma, u minn hemmhekk insomma, kelli mur noqgħod ngħid sorry u x'nafien.
Tiċċajta malma. Mor sa toilet. Fidejk, bro. Sa minn meta l-EMS ġiet stabbilita, lan kien wieħed li l-enerġija fid-dar tiegħek tiġi ġestita bl-akbar effiċjenza possibbli permezz ta' pannelli solari, solar water heaters u firxa ta' prodotti oħrajn li jistgħu jifrankawlek sal-1200 euro fis-sena. EMS, Energy from out of this world. Mela, tafx xi tinsaqsik fuq l-irqat. Kemm torqod inti? Nipprova norqod b'kollox. Bej 7 ta' nofs 8 kuljum. F'kollu eżempju ġġu norqod 6 ta' nofs, jew 7 matul il-ġurnata, matul il-lejl, u mbagħad norqod nofsija jew 3 kwarti matul il-ġurnata. U tħossa differenza meta l-irqat ikun differenti? Fil-verità l iktar nħosni komodu meta norqod 6 biss, jew 6 ta' nofs. Imma l-lassik ma jkollix nagħmel, eżempju tal-għodu qomt fl-24 waħdi. Mort sa toilet, ċekajt il-ħin, u ħassejtni jek. Sew, għolert. U għattu jadom l-24 ħana l-qozzi oħra, nibda fil-6. ħana tajni fil-6 l-nu. Qazzi oħra, għonti. Ġifiri fil-verita ma don orqod isu bejda xena eskwart u l-10 sal-4 nofs, liktar nħosni għolert u għik. Imma s-sodda u sħana nħobba u allura. Għandek ħafna minn daw niftaj, daw id-dilemma, jisom, minnaħa speċa tuħxa fid-batija u taħt pressjoni ta' bnidem li tiprofa jaqla l razak minn fuqon. U kumbat minnaħa l-għora tħobb il-kumdita u kol. Bnidem bilanċat, men. Bnidem bilanċat. U tider, ħafna fik li bnidem bilanċat kif kontet najlek l-ewel biex ta' inti waħda minn raġunijiet li ċoqqos vera jaġobnis biex ta' hija li inti bnidem vera għarrajt, imma inti bnidem vera perikolus. Biex inti tażel li tkun għarrajt. Biex li għalija hija virtu ħafna kbar minn xi ħadd li m'għandux il-ħila jkun perikolus, allura m'għandux għażaħ li jkun għarrajt ħafna. Inti tażel li tkun għarrajt ħafna, sempliċement għax taħseb li dak huwa l-aħjar mod li kif inti tinteraġixxi mad-dinja. Kif għandek tgħix il-ħajja. Kif mallem, again, jiena ma nitla niġġieled il-boxing nitla niġġieled kontra xi ħadd, wan jaf jiġred daqsi. Jew nqas minni u aħjar minni. U tuli għandu għażla. Issa, 3, all right, idea mhux se idea l-aħħom. Ma jkun hemm bżonn. Ma nipprova ngħin kemm jista' jkun. M'iniex qaddis, għaqad xejn, ma fejn nista' jkun hemm bżonn xi ħaġa kemm xi ħadd għandu bżonn daqqatit, nipprova ntijielu, jew dik żgħira għajnuna. Daqqatit ġeb, hook, għajnuna, nipprova jekk ikun hemm ċans tgħinu bliedem. Ġiri ġratlek li ikollok taqla jdejk barra ring? Minn mindu bdejt niġret il-boxing rari ħafna, xi darbtej 3. Darba minnhom bir-raġun. Tilajna bil-mod. Le, darb 3 żgur. Issilni ġiet 10 snin. Darba minnhom bir-raġun. Għax kien hemm wieħed konna jiena uħti konna qegħdin paċi fil-baqni serrieħ kien se jtajjarna. Bil-karozza? Ejja, mu fuq li għax tu għatlu suq bil-mort. Rrit joħroġ minn karozza u joffendini. Mux ġara x'kienet il-konsegwenza? Tajna, paċi bil. Kem damet iġdida? Ma tantx damet, għax kif konna t-natu, mbagħad uħti marret, nizlet il-handbrake ta' karozza tiegħu, tal-qiegħdu l-għan nizla kollu jitlaq jiġri. Wara. Kapaċi daqseg. Smart thinking hija, smart thinking roħti. Femet il-loba xinu? Uħti gradwata mhux bħali. U għamlita biex twaqqaf il-ġlieda probabli. Dar boħra l-istess paċi fil-jena tlaqt id-dar għax kontajjen fil-sija ċempilli sieħbi ma bdejx naqbdu għax kontrijiet ovvjament. Wara ġimma, kienu daruħ, wara ġimma najdu, meta ġejna sjunnu ħat ma xej jiena li blaħ. Kienu daruħ u ġimma ta' wara mortu? Morna normali, ġina normali u rom. Insomma, anyways. U
ġlida zaħira waqfuna u kullħat għara rasu. U Ġlida zaħira soġġettiva u koll. le, zaħira, vera Żgħira. zaħira. U darboħra wieħed għalli xi ħaġa qudiem in-nies li qatt ma kellu għalfejn jgħidili. Per eżempju. Offendini bil-kraħ. Insomma, U d-deġenerat. eżatt. Il-familja, bro. Nibdew bil-pa. X'influenza kien fuq ħajetek? Jena ma tajżaqsuni minnu l-eroj tijak nedrom il-pa. Għax, għan nħobbu. Tu dejjem ħadem għalina ħafna u dejjem ġab il-familja. L-ewel u d-damajnija, kull ħaġa li kena bżon. Jena uħti u għommi għad ma konna neqsin minna. Meta kien hemm bżonn jaħdem 21 ġurnata straight, 14 sija, 10 sijat, 14 sija, 10 sijat, 14 sijat. Jew ma nafx kemm għax kienu neqsim mill-istaff għamela, meta kien hemm bżonn jaħdem in-nights għamela, meta kien żgħiru kellu bżonn jaħdem fil-ħobs il-jieri twal għamela wkoll. Min għandu dejjem sibtajnuna, meta kun żgħir dejjem daħal l-importanza ta' training. Naf li ġili ma kienx ikollu update u ġurnata xogħol. Wara eżempju 14 sija mbagħad jidħol ekstra kien ġili jiġi jaran il-karati jekk ma jkunx il-karat eżempju ġili konna morna naraw l-kwarta mil, sibtu għal nofsinhar wara l-kwarta mil kien joħod il-marx tal-Ingliż niġri għax kien jaf nħobb niġri ma' trikk. Dejjem inkoraġġini u kull ħaġa li xtaqt nagħmel f'ħajti jew li tal-lafta li xtaqt nagħmel dejjem inkoraġġini. Rari għatali qalbi. U meta prova jaqtali qalbi għal ċertu affarijiet naf żgur li kellu l-aħjar interessi għalija għax kien jemmen li jisma' ditriq jaf mhux ħatkun lek daqs ta' ġides li jgħidu l-oħra. Tifhem? U mbagħad meta għamilta u fallejt tortija mhux tortijaw. U meta għamilta. U baċċi għajlek imma meta tista' tieni eżempju għelta meta għallek isma' mhux aħjar tażel Issa, fakket iġbor ġieħek u kompli n-naħal oħra kif kellek tamel il-bidu. Ma ġara xej, data xalbek. Għadu involut fil-fajtek? ħafna hija. Nkellmu jekk mhux kuljum, kważi kuljum, niltaqgħu kull ġimgħa. Ġiri darba, ġiri darbtej, ġiri tlieta. Jiġi jarani, nitrenja, ġiri niltaqgħu naħdu kafè, niltaqgħu fil-weekend mal-familja. Eżempju, jiena u ommi, il-mara uħti, ġniltaw kollha f'daqqa, mhux koll nar taħat imma regolari. Ejwa ħafna. U meta jkolli bżonn parir. Fuq ċertu affarijiet u l-ewwel art. U issa nannu. Ejja, tat-tifla. Nannu maġġur Martin. Jinkwieta iktar. Għala jinkwieta? Xi? Għala jinkwieta? Fimni għax għada daqs naqra u jgħid li naqra salvaċi li nkun naqra iktar ġentili. Moħħu kem. Meta taqbada jekk ġiviri? U li affarijiet żgħar ċertu affarijiet. Anka jenna f'eżempju waqt la sarbuna jew qarat il-kalzetta dik jgħidu ħafja alla jekk saġix motilu kera l-kalzetta mbagħad qarata waqt li kont dik in-nar oħra. Tifhem? Affarijiet dik. Imma ovvjament in-nanniet ħajnkwetaw ħafna iktar għala, għax wan għandhom l-esperjenza. Tu jafu x'żballi għandu għamlu huma diġà u tri ħafna drabi jkunu jħobbu neputijiet kważi iktar mit-tfal tagħhom. Stess jgħidu għal nas. Jien ma nafx m'għandix neputijiet sissa. Le, jina nkonferma bommi ġifiri, kont il-favorit, nistassa niqaf neżisti għal-ommi. Laqwa ħallejt għal-nepotija. Isu u kol ommi bizmin i ikkalmat naqra, allura saret iktar ikolla ċans biex dil-ġentilezza li jettallu-di għalija enti, biex ta' jisom meta jikbru, iktar ikunu ikollhom ċans li memx għalfej jkunu daqstant id-disciplinati, taf kif, fil-kas ta' t-tifla tiegħi, forsi t-tifla tiegħek għandha kemm 6 xhur? 8 xhur. Jiġifieri issa aktar ma ħatikber, it-tifla aktar ħatkun trid affarijiet. In-nanniet iktar ħajkunu jridu li dawk l-affarijiet tuhom la biex jarawha kontenta,
id-disciplina, mbagħad meta jibdew f'moħħhom jibdew jikkompetu tiġi d-dilemma bejn id-disciplina u jaraw il-nepotija kontenta, dejjem terbaħ il-nepotija kontenta. Mbagħad taqafu hekk li jżomm id-disciplina tkun l-antipatku u għax inna tħalli li nagħmel li tiġri it-tifla tiegħi regolarment li ġifieri tipo ngħidilha le daqshekk tablet I want to go to Nanna. Kont namela ma' nannu jiena. Darba niftakar. Nannu Fredu si Mario. Omma għalt li ma tistax tikol ħelu l-lum. Le, memx. U konna morru qabel aħna ommi tnadda fid-dar u hekk tiegħu tgħinu tlessiru li kien. U ġiju id-dar. Krist. Nannu. Trejt ħelu. Le, nan. Għala. Dejjem tuħu ħelu s-soltu. Le, m'għandix ħabtin. Mux vera, ġara. Għax tatni kastik il-mami. Għawek id-dar tijaj, mux tommok. Għaj, għatu ħelu. Eżatt. U di tagħmel li waqt li nkun qiegħed id-dar tagħha, ġifieri, nkun qiegħed id-dar tagħha. Oddiema, wiċċa. Xejjen lek l-awtorità kompletament, ġifieri. U inti kif qed tgħixha dil-ħajja ta' missier? Għafimni. Jiena nemmen li tajjeb, kuntent ħafna. Niprofa nejn kemm jista' jkun il-marax, ovvjament il-ħajja tagħha naqra iktar diffiċli għax magħha kuljum jien ovvjament orrajt naħdem u nagħmel u nipprovdi lill-familja. Imma dik il-ħaġa, eżempju diġà qed naħseb fil-ħażin issa, tipo bl-ansjetà li jisma' dit-tifla 4 xhur 6 xhur oħra jaf ikollha tmur childcare biex terġa' toħroġ taħdem. Allura jiena dissa tgħidla qatta magħha matul il-ġurnata eżempju bejn 11 u s-sija jew bejn sija u 3. Ħanitlifha għax inħobbha ħafna u nħobbha qatta l-ħin magħha u nilgħab magħha u taraħħa titħa u hekk. Ovvjament hemm il-momenti diffiċli wkoll meta taqgħod tikfi ma tafx. Jew meta inti tkun trid torqod għax għajjen u tgħidlek pum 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 u tik fuq wiċċek biex tqum. Ma nibdilha ma xejn. Kont tobsori ma li kont tkun daqshekk missier involut? Minn dejjem rid titfal jiena, mundu kont żgħir, mundu kont żgħir ta' 16-17 kont naf li rid titfal f'ħajti. Imma ma naħsibx ma kontx mhux li ma kontx ħankun involut, għax dejjem rid inkun involut. Ma kontx nemmen li ħatkun daqsik importanti f'ħajti li ħajkolli dik ċertu rabta magħha, speċjalment minn issa minn daqsik kmieni. Jilli kien ġrali li kien isu infetaħ isu dipartiment sħiħ ġdid ġo qalbi ta' kapaċità ta' mħabba ġdid u ħaġa tal-ħaġibi li dejjem jikber dal-ostra dipartiment. Għaxhom iktar jirru emozzjonijiet lura. Hija fenomenu ġifieri u sajjena ma kontx tip li xejn nħobbhom it-tfal, nħobb nagħlem nħobb nilgħab magħhom u narhom li qed jitalmu xi ħaġa fuq il-ħajja u hekk, imma ġifieri kont it-tip li l-mara 8 xhur tqila u ninsa li ħajkolli baby. Ma kienx il-prijorità assoluta. Imma mbagħad u l-ewwel xhur kienu diffiċli ħafna li ġifieri għax bħalma tajt għalmenu għalija din ma kienx torqod il-baby xejn u kont qed nitlef moħħi. Imma mbagħad biż-żmien meta tibda l-komunikazzjoni għax l-ar fil-bidu meta tkunu babies li ma jikkomunikawx. Allura jkollhom problema ma jistgħux jispjegaw xi. Jiklu jaħraw. Eżatt. Jekk. U inti tibda tipprova pereżempju għall-botil, tbiddel għan-nepi. Ma xej ma jkun qed jaħdem, u mbagħad taħseb li kolik, u mbagħad ma jkunx il-kolik, u speċa di sempliċement għandha xeba enerġija bro ħadibqalek imqajma 22 siegħa kuljum. Fuck it. U peress li ma konx daqshekk preparat li jkolli baby, ix-xogħol żammejt u kien problematika. Imma mbagħad biż-żmien meta tibda tiżviluppa l-karattru u tibdew tikkomunikaw u hi tibda tarak bħala il-persuna li tipprovdi l-assigurtà u hekk qalbek speċta tibda tfur bċertu mħabba li bqas kun taf qabel. Fil-fatt issa nħoss iktar għax l-ewwel 3 xhur 4 ma tantx kienet turi daqshekk emozzjoni, ma tantx kienet titħaq issa kif tarak eżempju taqbad tilbissem. Jew issa għandha ħabt eżempju kif tarani ddawwar wiċċek l-ewwel titħajk.
Bada dawar uċċerna l-ħor, t-tfajdija fħalqa, un-bat nerġa najtila, un-bat t-durek u t-tħaqla jisa għed t-istaħba. Turik daw ċertu affarijiet li fil-bidu ma jiru għamlok xu, allura inti bħala missier naħseb jena diffiċli biex daħolok dik ċertu rabta ma tarbija, ovvjament, mux naħseb, bħal malom li toħroġ minna, twellida, etreddet, tuħu ksiba, tuqum billi, warrajt t-ġennen l-om u kollox. Tembidla la ħajjita minn forces fil-ġurnata, basikament. Jew su, 9 xhur. Ma naqbel mija ġifieri 100% għaxi huma għandhom rabta fizika, hija għamlita ġo fiha. Ġifieri bioloġikament parti minna kienet sa ftit ilu, allura jkun hemm din rabta ġifieri iktar ma jmur iktar nemmina dil-ħaġa li l-lom tkun taf it-tfal xed jaħsbu, jew l-lom ikolla ħafna iktar perċezzjoni jekk hemm xi ħaġa ħażina. Naħseb il-missier irrid jaħdem għaliha, partikolarment jekk il-ħin ma' tfal ikun limitat bħalma hu ta' ħafna mill-missirijiet. Forsi tinkwitani ftit li diju bħalma tajt inti ta' child care. Fis-sens, ma nafx fejħat mur dil-ħaġa li ħafna mill-ħin it-tfal meta nkunu għet nrabbuhom f'dawk il-snin kritiċi. Ara, insomma, ħajta li sissa ma kienx hemm problemi, ġifieri forsi inkwita li xejn. Imma kont ninkwita li speċna ħafna mill-ħin ħattaw ma' nies li ma nafx. Niskon studji jgħidu, apparti li nies il-ħin tqattaw ma' nies li ma tafx. Jgħidu l-tfal jitalmu iktar ġuġajt li xiraw tfal oħra jagħmlu ċertu affarijiet u jikkupjawhom, allura jitalmu iktar malaj. Imma jiena u qiegħdu jgħidmu ġuġajt kien. Ma nafx jekk tippruvax jew tiddispruvax dik it-teorija. Mela. Taf ta' badda t-silma bidejk. Skont kemm kuħat wiskabel. Inti daqsek wiski, ju naħseb għallejla. Zgur ġert. Mela, ħanaddu issa għal-parti fej il-patruni, mela ħana għana Patreon, għana spiegħax l Patreon xinu, bażgant. Għana l-fuq minn 1000 ruħ li huma subscribers, sewa li daw iħallsu xi ħaġa żgħira fix-xahar biex jieħdu ċertu perkaċċi, waħda minnhom hija li jkollhom iċ-ċans jistaqsu mistoqsijiet il-mistieden tagħna. Illum għadnilhom li ġej iċ-ċoqos u din il-partija miġuba lilkom minn Browns Laser Hair Removal partikolarment. Inti Sufi? Mhux tal-ħaġa. Le, tqaxxar? Ġifieri. Ejwa, ma mhux regolari daqskemm tkun trid il-mara. Sewa. Mela, Steph. Steph, if you're watching, I have a solution for your beloved pugilisting, is that even a verb? Pugilist husband, and that is Brown's Laser Hair Removal. Bażikament, laser, bro, mort namela. Ma tħoss assolutament xej waqt li xismu, skum li ta' ġifiri, ma jowax, ma fuq dari, mux fuq. You know what I'm saying? Apparti minnek, tifranka l-flus għax ma tix tamela daqsek frekwentament, tevita ingrown hairs tifranka l-ħin u hija soluzzjoni fit-tul spiex ta' Is-seamless qed jaħdmu lid-dar, daqshekk napprezzah xogħolhom. L-għażla tal-ħami hija wiesa, il-kwalità hija għolja u r-reqqa li biha jinħadem ix-xogħol impressjonani. Meta oqra ħbieb jeħtieġu xogħol ta' dan it-tip, jien nibgħatu man Seamless. Mela, Mark Malija staqsi, huwa xogħlu full-time bħala boxer jew u trainer jekk Iva, dik mhux mistoqsija ta' Iva jew le dik jew, jiġifieri boxer jew trainer, it-tnej li huma, mela, ċoqsi għam it-tnej, mela jekk Iva forsi jidħol ftit fid-dettal fuq kemm faċli jew possibbli f'Malta taqla lejxin tiegħek bħala professional boxer jew trainer u jekk jistax għal rasu jew ikollux bżonn sponsor jew employer bħal Ford Fitness. Jena, bħala full-time, kem full-time u nistan isa full-time coach tal-boxing u part-time boxer biex tkun professional. Xana għoddim il-mike. Sorry. Mara bħala. Statot kif int, u xie statot bħala kamera qiegħed rajt kemm ġebet il-magna għalik.
Bħala full time il-ħobs ġobun tiegħi kull-jum huwa il-coaching. Bħala fight sa lissa għadni ma nagħmilx daqshekk flus biżejjed li nista' ngħid isma' naqaf nikkoċja u niġred biss. Dik għajrit il-qoddim iva, dik għajrit le, fuck it. Ma t-tiru għadak. Il-tiru għadak. Il-tiru għalli t-naqqas, għal-menu f'dal periodu fajtek li t-naqqas mit training u żid fil-ġlied. Umbat eventualment issir trainer. Dak l-endgame, ovvjament, imma hemm il-familja fin-nofs ukoll. U l-ewwel il-familja, mhux il-prioritajt tiegħi, ovvjament. Għal-inqas fil-fema tiegħi. Fil-fema tiegħi wkoll. Naqblu 100%. Imma għalfej il-familja timpedilek milli. Mhux timpedilek, għażla tiegħi għax jiena nixtieq li jkun hemm income extra li nkun nista' ngħix komdu mal-familja tiegħi mhux minn xahar għal xahar jitqudiem waħda wara. Tifhem? Ovvjament issemmi t-tifla li taħseb għal-futur tagħha wkoll. Imma U meta titrejni għan-nies jippermettilek li jkollok income stabbli. Eżatt hija. Speċjalment fi żmien il-Covid il-fights naqsu ħafna matul id-dinja kollha, ġifieri kienu ħafna boxers li kienu full-time boxers kellhom jaqbdu xogħol ieħor u x'inhu truck drivers, call centers, avukati, naf li qabel kienu jippreferu jkunu boxers imma kienu avukati. Qed tifhem? Issa. In ġenerali, kemm diffiċli li tkun pro boxer li jaqla l-għexin tiegħu interament mill-boxing? Jekk kissib sponsors li jbekkjawk biżejjed tista' tkun full-time boxers, ovvjament. Skont kemm qed taqla flus u skont x'tippretendi mill-ħajja inti. Tifhem? U jiena nemmen li inti tom fuq flus kemm ikollok. Ġifieri jekk qed taqla jien naf 4,000 fix-xahar minn ġidu sponsors, ħadejx dik il-ħajja. Jekk inti trid tgħix ħajja ta' boxer li jaqra 1,000 euro fix-xahar jew 900 fix-xahar li fil-stat preżenti ta' Malta ma tantx possibbli. Sewwa. Ma tantx possibbli għax il-ħajja għolja tajt? Ekonomikament. Ekonomikament mhux fattibbli li taqla 900 euro fix-xahar. Tgħix waħdek jekk tgħix m'ommok. Jew hekk tista' ma jekk tikri post b'kera għolja tgħix waħdek u dawn l-affarijiet. Mhux fattibbli. Irid ikun hemm xi ħaġa oħra. Ir-realtà tal-ħajja. Imma hija possibbli ħafna, all right, jiena professional boxer coach imma naf ħafna Fort Fitness biss nirringrazzjahom tal-li ilhom jisponsorjawni u naħdem magħhom mid-2016 Novembru li tħalt hemmhekk u nibqa' grat ħajti kollha għal dan il-ġim u għall-owner tagħhom Darren Desira. Hemm visible u personal trainers li huma jew full-time jew part-time hemmhekk. Ġifieri ġab waħda tajba Darren fl-aħħar istija. Jekk hemm xi nies oħrajn jew xi intrapriżi oħrajn li huma mħajrin ikunu sponsors ta' ċoqqos, ibatu jew fuq l-Instagram, fakkarna l-Instagram x'inhu plug number 2, x'inhu li għadilna inti x'inhu l-Instagram? @_Christian. @Christian jew batu email li john@johnmaliado.mt u mbagħad nieħu 10% mħajjar insir Don King ta' Malta. 10 ftit? La xint negozjatur. Kemm nixtieq negozja ma' iktar nies minn jieħdu lek iktar? Oli fimni. Lissa għatta. Mela, skont min? Mela, Luke Rocco. Luke Rocco saqsik. Nixtieq nagħmlu domanda rigward lifelong practice ta' boxing. Jekk iqis il-boxing bħala sport li tagħmel meta tkun żgħir in inverted commas biss. Mistoqsija numru 2 hija jekk issibx min jibqa' jippratikah meta jikber fl-età over 50s u mhux coaching biss.
point of view tiegħu bħala differenza bej sport u arti marzjali. Mela, biċċa, mela rġi tal-laħa waħda l-fuq, għax għandi memorja ta' goldfish wara lejl il-liquid. Naħseb il-liquid nibbib jawa, darbtej. Jekk is il-boxing bħala sport li tagħmel meta tkun żgħar biss. Le, il-boxing tagħmlu ħajtek kollha. Naf min qabad boxing meta kellu l-fuq minn 45-46 u jagħmlu full ġifieri jitrenja isu ħaj ġiret u naf anka minn għandu l-fuq minn 40 u ġiret l-ewwel darba meta kellu l-fuq minn 40 u naf u għandi klijenti jiena wkoll u studenti għandu wieħed li qed jiġi nfokk bħalissa Luciano għandu 54 sena qatt ma ta' daqqa lil ħadd dejjem ġi u trenja mal-punching bag u għamel l-exercise li għatlu jiena jitrenja miegħi jitnej l-4 l-ġimgħa ġifieri u s-sibt ukoll ir-reliġjon jiġi classes tilef 25 kilo f'sentej u bil-boxing u imur xi miexel imuraw. Għaw perċessjoni li biex tagħmel boxing bil-forsi tħoġġu ring til-wrestling gwanti u tiġġieled. Le, il-boxing jużawh funnily enough l-Amerika u anke l-Ingilterra bħala treatment għal min ikun qed ibati bil-Parkinson's disease. Għax peress li inti meta tagħmel it-training mhux l-sparring, meta tagħmel it-training, il-pads, il-punching bag bin-numri, il-double end bag u l-speedball jinvolvi ħafna hand-eye coordination u li tittaħseb il-ħin kollu, speċjalment fuq il-pads il-coach li jisma' 1-2-3, inti moħħok irid jaħseb 1-2-3 xi tfisser li ma jiti toħroġ u fejn tittorqod. Jelimina ħafna mis-sintomi tal-Parkinson's jeliminhom mhux għal dejjem, imma itaffihom u flok is-sintomi tagħhom jagħmlu hekk. Jagħmlu hekk fuq tul ta' żmien. Id-deġenerazzjoni taħdemna iktar bil-mod. Fil-fatt jien għandi ħabib għandu l-Parkinson's ma nafx tafux il-Andrew Falson. Kien fil-martial arts, kien bouncer Lexis għamel ħabta meta kellu xi 22. Għandu xi fort, insomma, ħjar ma ngħidx kemm għandu żmien, imma ilu ħafna bil-Parkinson's. ħaġa tal-ħaġeb li meta tiltaq miegħu tintebaħ li għandu l-Parkinson's. Meta taraħ jagħmel il-martial arts, meta jagħmel pereżempju n-nunċakus u fil-fatt l-aħħar tal-lajna tiegħu jagħmel il-juggling pereżempju. Jekk issib il-video narulek. U wieħed mill-eroj tiegħi spiex għeni ħafna meta jien kont għaddej minn dil-kriżi ta' paternali spiex ta' għeni ħafna dak kull video. Ġidem simpatiku għal-alla ġi. Ma b'saħħtu ħafna, da issa li qed jagħmel ħafna men qed imur jimxi ħafi. Fil-witt tal-Mosta ġifieri mur jagħmel pereżempju mixja ta' 4 kilometri ħafi. U tgħinu ħafna ara kemm gustus. Fil-fatt stradarba konna bdejna nagħmlu dokumentarju dwaru qatt ma finalizzajnieh u vera ħasra. Somma stidentu fuq il-podcast la jkollok buzz blow il-bib għalik dejjem miftuħ. Mela, jekk issibx min jippratika iktar meta kollu 50s, fil-fatt kien min kien dak il-boxer li kien rebel heavyweight title ta' 46. George Foreman. Eżatt. Issa. Però kien ovvjament pro qabel. Dak ma dak għaw ħafna il-fuq minn 50s għaw Malta u barra li jibqgħu jitrenjaw ovvjament. Hemm min jibqa' jisparja wkoll. Imma ma jibqax jisparja, jibqa' jagħmel il-punching bag, speedball, double end bag u hekk għax huwa benefiċċju kbir. Huwa il-forma oriġinali tal-hit high intensity interval training. Għala, għax il-boxing minn dejjem 3 minutes work, 1 minute rest. Interessanti ħafna. George Foreman fażmużament ukoll kellu l-grill, George Foreman grill kellu waħda meta kont noqgħod Londra ġo kamra waħda u naħsel platti fil-banju. Diki, famuża George Foreman grill. Mela, il-mistoqsija li missa u point of view, ta' mhix differenza bejn sport u arti marzjali?
Il-boxing jiġi sport. Il-boxing sport, mux arti marzjali. Arti marzjali għafan drabi huma klassiċi pal karate, taekwondo. Kickboxing jgħidu martial arts u koll. Imma xorta ħafna martial arts ma tipprotikomx fil-mod tradizjonali tagħhom jiġu sport. Eżempju il-karate, il-point scoring hija l-sport mhijiex il-ġlieda propju tal-karate. Li għamlu sport huwa li la darba jidħol element tal-kompetizzjoni. Eżempju Brazilian Jiu-Jitsu, il-competitions, dak għandek sport mhux arti marzjali. Qed tifhem? Għax inti mbagħad meta l-arti marzjali hija kif tiddefendi ruħek u nħolqu kif jiddefendi ruhom in-nies meta jmorru għall-gwerra u jitilfu l-armi. Il-boxing minn fejn ġi? Ilhom jippratikaw ħta mill-1800s u anke minn qabel. Kienu jġeldu l-iskjavi bejniethom, ir-Royals kienu jġildu bejniethom. Ir-Royals kienu jiġġieldu bejniethom? Mala hija. Ħafna gypsies l-Ingilterra minn dejjem jiġġieldu. Hand-to-hand combat. Il-gypsies għandhom legat twil. Kultura kbira. Kultura kbira ta' Berna kill dawk. Ħafna minnhom. Fil-fatt Tyson Fury, the Gypsy King, u ġej minn linja ta' f-2019 mort intrenja ma' wieħed Henry Wharton għamet leġġimat għandhom nejx ġo kamra armenti għak għax għazbanju ma kelli kon uża norqot fuq s-sufan u nħasab fi xawars tal-ġim biex nifranka l-flus għax kont sejni ġet l-Ingilterra u għamet leġġimat nġiet qabel kien gypsy u msieken u għarrajt. ċertu affarijiet ikunu verità, hemm preġudiz kbira kont jom. Dak it-tip kollu snin tifel imur l-iskola jgħidu you're not bad for a gypsy, mate. Not bad for a gypsy. I thought you were going to be worse. Il-teacher. Teacher, x'inhi l-istereotipa tal-gypsy li ħallelin u li ħallelin jiġieldu jħamġu dal-affarijiet. Dak rajtu għaw dak il-film. Li ovvjament mhux ikun hemm ftit li huma hekk imma l-maġġoranza ma jkunu xejn. Bħal kull mhux bħal kull stereotipa, dik stereotipa fuq l-istereotipi. Imma bħal ħafna mill-istereotipi kun hemm ftit verità li mbagħad speċa tiġi eżaġerata għal-deskrizzjoni kollettiva tal-grupp. Imma rrid insaqsik rajt Snatch. Ija. Tal-ġismu. Brad Pitt ikun gypsy. Tuħ għassarom daw il-films li kun jinvolvu boxing u. Ħafna. U li mu l-film favorit tijak li għandu xaqsa ma' contact sport in ġenerali. Hemm naqra da. Ovvjament għandek Rocky, għandek Warrior tal-MMA. Warrior, hemm wieħed tajjeb Blood and Bone ukoll ta' Michael J. White. Hemm rajt ħafna biex kollu wieħed favorit rajt ħafna mess. Li hu tajjeb ukoll ma dak slow ħafna emotion ukoll. Southpaw. Xejn minnhom ma rajt daw jiena. Nisilhom kollha forsi nintefgħu naraw wieħed minnhom il-lejla. X'nu? Ta' Jake Gyllenhaal. Li wieħed? Lejn Żewġ ġaħwa jġildu MMA. Le, l-axħar, mux l-axħar li rajtaw tal-boxing fu dawk iż-żewġ ċaħwa, ikun hemm wieħed minnhom ikun kważi biżbal istorja vera, Ward, ta' Mickey Ward. Il-film ta' Mickey Ward. Kelli tfajla u għal-Valentine's Day ħatta tara il-ħajja ta' Mickey Ward. Umbat ħarġet mis-sinema u baqat miexja. Tal-taxi bil-boxer. Daħlet taxi u speċa għajn għasin dunajx laqat. Speċa ma fimx li mux li għadajba l-Valentine's Day nodonaw film fuq il-ġliet. Ma kien film tajb. Fakkarni dak naħseb Bale u Christian Bale. Il-film ta' Mickey Ward. Le, u għajja. Xilla jismu Mark Wahlberg. Ma huħ il-coach li kun naqra fakab, huħ li kun boxer u kun ta' knockout speċ ta' għandhom kun jom differenti fil-fatt, għax ta' brothers huma. Terġa. Ma kien tajjeb. U issa naddu għal Gerald Vassallo, it-tewmi, l-għarajt miktub sew, Gerald Vassallo, it-tewmi, ħabib tijak, li saqsini ħdaq xej, jiftakarx dak il-lejl ħelu.
li konna, u fiex ġejn, li konna qed nilabu Ġermaniża. Ġermaniża li mtiġi? Ġermaniza dik li t-tod l-ballun u skurja voli. Sewa. Jow takkun voli normali 2 punti. Takkuna 3 punti. Sewa. Ir-raba waħda ma niftakarix. Header? Le, voli normali 1, header 2, takkuna 3 u rovesċata 4. Malija. Sewa. Ma kienu qed jilagħbu Ġermaniża fil-bitħa tal-Mużew il-Ħamrun u għolejna flimkien u spiċajna bjien rasi maqsuma u geddu miftuħ. ċoqqos raġel kbir, kbirna flimkien, trejnjajna l-karate flimkien ukoll. Dejjem kien ġellit, mhux biex jitkessaħ biex iraqqat lil xi ħadd during, skużawni, biss. Mela din naqra fuq din il-ġrajja. Berna u konna riġildu ħafna l-mużew. Ma ġerar qatt ma ġilid. Dit li ħbatna ras ma ras, ma niftakarix, ma niftakar li konna nilabu Ġermaniża kull-jum, kważi. Kellna dartejn nilabu ġewwa, table tennis biljardu hekk. U dartejn nilabu Ġermaniża ġol bitħa. Konna nabu ballon tal-plastik. Dejjem nitmieku mal-art, niġġieldu. Mbagħad keċċuna mal-mużew, komplu nġildu barra, jekom nilabu barra, jek nagħmlu paċi. Ejja. U Ġerald kellu ħuħ Matthew ukoll, taw min. Jgħaddi żmien. U minna nsellu għal Gerald, grazzi tal-patronaċ tijak ħabib tijaj. Mela, da bla isem, xtaq jibqa anonimu. Mela, safejna fjen Għala, kuxi. kultanti kulem minn, ma nafx, mux bħalna u jħob nidru, apparentament. Għand il-manux ta' Paċville immur ta' sikwieta l-ikla romantika mal-mara jew ma' xi ħbieb intimi tiegħi. L-impenn li jitfaw f'kull platt huwa kbir u huwa rifless fil-kwalità u fit-toma. Bla dubju ta' xejn il-manux nirrakkomandah lil kulħadd. Bla isem, mela sa fejna fjen iċ-ċoqqos huwa atleta magħruf u fl-istess ħin huwa vegan. Għawnu xmatta ta' eżempji ta' atleti kbar li huma vegan fosthom Nick Diaz u anka ħuħ. Lewis Hamilton il-Formula 1. David Hay ukoll vegan. Ma konx nafa, ċekjadi. Mike Tyson, imma Mike Tyson mhux fi żmienu kien vegan. Għaskin għanna jiflaħ jara koxxa li ma kienux. Għanna konfermaw l-ewwel u Haye. David Hay, li kien heavyweight. Not Hagen. Haye, kien heavyweight boxer Ingliż, għad kien ħadu il-World Championship. Kien reba uħed minnom un bat iġred ma Klitschko tilfu, ma qabel hekk kien Unified Cruiserweight Champion. Uħed minn laqwa Cruiserweight għad kienu atleta tal-bliħ. Huwa vegan ukoll. Became a vegan in 2014 after watching the documentary. So, il-punt huwa minnu li inti vegan, tweġiba hija iva, li l-nies dal-xejn tajdilhom imma jibqgħu jgħidulek li d-dieta ta' vegan mhijiex healthy u għandek bżonn tiekol l-annimali biex ikollok biżejjed enerġija, tista' mhux issemmilhom dawn l-eżempji war li waqqgħulek id-diskors xjentifiku, dan huwa każ ċarta foxxi x-xjenza jien nifhem aktar. X'in l-esperjenza ta' ċoqqos fejn tidħol l-opinjoni tan-nies li foxxi x-xjenza ġbitu determinu, jien nikol il-laħam għax bla sens li ma tikolx l-annimali. Mala. La waħda l-daw nis prestiċi konvinċi u ma xumma ma jridu xieġu konvinti. Ġiviri, aħjar ta' zaqf l-ilma, mill-li diprova di konvinċi. Erġurin waħda l-mistoqsija. Ġviri, mela, nibdew minn inti vegan. Kamilek vegan. Inni vegan issa 4 snin. Dħalt fil-5 sena, 2017. Kemm li vegan, inżilt kategorija tal-weight fil-boxing. Minn dejjem kienu jgħidu li jena kont żgħir ħafna biex bħala statura biex nġed super middleweight. U faċilment inżilt middleweight meta kont vegan. Għandi minn mikrofon oħra. Sorry, immune system sibta ħafna ħjar għax touchwood nimrat ħafna nqas u meta nimrat nirkupra malajja ma jkollux fejn noqgħod id-dar għax kull ma jkolli eżempju naqra rieħu dawn l-affarijiet jew ġurnata dik żgħira mkisser u mbagħad ħammorru recovery tal-muscle training
inħosni tajjeb ħafna wkoll. Once li bdejt jiena mbagħad nirriċerka aktar apparti fuq saħħa u dawn l-affarijiet fuq farmed animals u l-impatt tal-animal farming fuq il-dinja aktar konvinċejt ruħi biex ma nerġax immur fuq id-dieta. Ġifri, bħala enerġija, xo tisaqsi, xo kiedu għandek bżon ti koll animali biex koll iktar enerġija. L-unika xem xaħġa xentifikament provata li għandek bżon il-source estern taħħa hija il-vitamin B12. Li jaqqas għandek bżon teħu pinnola, xina pinnoli ma neħux, testijiet ta' namlu vitamin 12 għoli għaliex plant-based milks u plant-based cheeses u daw l-affarijiet ħafna darba jkunu fortified bil-B12. Bil-vitamin B12. Fi flok toħda pinnola toħda mill-fortifikazzjoni ta' dal-ħalib. Eżatt, ija. Issa jiena personali inħosna ħafna ħjar. Ovvjament nikol varjetà ta' ħaxix, fażola, legumi, zerrija, plant-based meats, bħal burgers, nuggets. Bħal soja. Eżatt, soja, tofu, tempeħ. Soja għedu tolli l-estrogen imma. Ma riċerkajtix jena, imma darba provajt. Naqtaħħa waqt li konta tinkellem fani li jena fil-Steve li ktaxem kint nejek bija l-ewel darba li provajt naqleb vegetarian. Umbat li vegan l-ewel darba u complete biex umbat senta jew tleta wara edebu. Għalli li le, mux vera dik hija storja manifatturata mill-meti provaj biħlek il-lamam. Eżatt. Għaxu, inti għandek il-tofu, il-soja fija l-estrogen, imma phytoestrogen, li huwa l-estrogen tal-pjanti, li apparentament ma jemiex effett fuq Ma jfissirx li jumbat ħaj konverti f'ġismek għall-estrogen. Jena provajt, għamilt xis-sena u nofs vegan, assolutament mar nexxiliġi ġifiri kontet nikdeb spiex ta' nara għanna xi steak għaddejja minn qoddim l-ele, m'għandix aptit u fl-istess ħin mal-bżiq ħireġ ġoħal qed immut. U iktar minn hekk tal-bliħ it-tifla tiegħi il-bieraħ ġid Derek għandi f'xi ta' billi, insomma uħalli li dal-laħam ġdid li għadu l-istess, speċa mux qiegħed fis-suq. U bdejt nixwi dal-laħam, insomma, għamilt la steak, tifla ta' 6 brodi, għamilt la steak, għamilt għalija u għamilt għal-mara. L-estieta qabli għalt li oħra. U tifraħ, how juicy. Tila żgur binti. Għalt li yes, kielet 3 steaks, man, tifla. Difri, jiena nemmen li hemm bħal kollox naħseb hemm minnu predispożizzjonijiet differenti. Jiena bla laħam assolutament minnix kapaċi noqgħod u anka l-enerġija meta kont immur il-ġim jew niġri jew hekk kont nħossni iktar weak, iktar l-endurance mhux l-istess, però bħal kif qed ngħidu ġifieri għandek nies bħal Nick Diaz, Nate Diaz għandu endurance tal-bliħal, il-McGregor bażru kien biex ta' bl-endurance u daw vegan so. Mhux kulħadd l-istess, u jien ngħid għalija ħassejt naf iktar b'saħħti. Ma ovvjament. Anke bħala power. Ejja da bħala power, anzi bħala saħħa jgħidu li sitt is-saħħa fid-daqqiet. Jien li kellha ħażin ukoll qabel jkollna mal high protein diet, meta jien għandu bżonn high carb diet. Issa jiena bħalissa rajt minix qed nolaħam imma jista' jkollok percentaġġ ta' protein fid-dieta tiegħek li jiġi mill-laħam u jkollok performance għolja u immune system tajba. L-importanti li jkollok percentaġġ għolja ta' carbs fid-dieta tiegħek. Jiena qabel kont ikoll ħaxix, olive oil u chicken breast jew laħam jew pangasius. Il-pangasius, bro. Ja, bżieq. U kien irħis imma. Ħafna. Kien irħis. Imma kont ixrib il-kaxxak ukoll. Ilma inject, ħut imnixxef inġekjat bl-ilma u bil-salts biex jintefaħ u ma jisu meta. U kont nixxi chicken breast tal-4 jew 3 euro kilo
tal-kaxxa wkoll, tal-friża. Dak ukoll naħseb kun hemm neffa ftit jiena. Efem, tixxi kaxxa ta' 9 kilo, s-sajjera u tispiċċa b'5. Xeba ilma. No comment. Imma l-Pangasus fenomenali, ġviri ma nafx kif ibiħuħ il-Pangasus, speċa ma nafx għalfej konna jxruħ għax kien rħis. Jek tixxi l-Pangasus, għax high protein u low in fat, jek tixxi l-protein u carbs, zero carbs u low in fat, jew zero fats u koll, imma jek tixxi l-Pangasus frisk. I'm not advocating it, I'm vegan. Imma jek tixxi l-Pangasus frisk u għafna, ta' toma u kwalità ħafna. Ġili provide Pangasus frisk? Naħseb hija, ta' ma meta konna nixruħut frisk għantommi, konna nix għantommi, kienet tixxi il-kod liktar. Kod. Ma kod frisk. Kod frisk. Kod tal-friza kien konta kwalità tajba ma. Mbagħad frisk, it-ton kont inħobb ħafna. Ton u frisk hija. Ma tħossek. Ma nemmissjax, ma jena persuna li minn dejjem kont, eżempju, jekk ħan uħroġ, mux ħanuħu jien naf taljata, jew ribaj ċit, jekk mux ħanuħu pizza jew għaġin, liktar burger biċips, jien jieġbu nafna nizrijiet junk food. Allora faċli s-sib vegan junk food, pizza vegan cheese, burger bil-Beyond Meat. Tifhem? Affarijiet żgħar. Replacement tajjeb dak il-Beyond Meat. Ma tarfux. Taf li vjera, taf li l-ewwel darba li ħadni aħna l-Beyond Burger minn restorant Paċeville u jiena u Steve ħsibna li qed jitnej kubina dawna burger normali u x'ismu. U għallulkom li plant-based. U għallulna li plant-based li hija. Ovvjament u kont sengerger dak il-ħin l-ewwel nispiċċaħħa u mbagħad nirgerger. U titlob oħra biex tiċċekkja, isma' żbjani żomm, bro, ħanaraw. Mela, bro, il-mistoqsijiet minnaħa tal-patruni spiċċaw hawnhekk. Inti tixtieq iżid xi ħaġa? U ħaġa nirringrazzja l-sponsors tiegħi. Li jgħinuni ħafna fil-karriera tiegħi. Ford Fitness, Vergata Holdings, Printart, EHL Tool Hire, Star Bene Takeaway u Mr. Casanova. Kellek xwet ta' sushi u koll, li dak ta' xat. Xat, hija xat dawk jagħmlu kell tajjeb. Dak għalhekk jismu xat għax qiegħed fuq ix-xat. Għadna ma saqsejthomx ma naħseb hija. Għadni kif skoprejt xi ħaġa spiex ta' inħossni. Nixtieq nirringrazzja wkoll il-supporters kollha tiegħi kemm li ġew nirġieled u kemm dawk li jissapportjawni online u meta jgħidu li fit-triq. Ġo, napprezza ħafna, ovvjament. U l-familja tiegħi tal-lajnuna li tuni ta' kuljum. Tibda mal-mara. Ommi, missieri, ommi ġiet ma' l-Pavillu. Ija, Toqgħod ma' t-tifla kif kienet ħataqbad tikbir refata. Mixkina. Simpatika ħafna mod. Ejja, rajt, mawx bħala. Minn tagħna. Il-minn metajnejja. Tajċu Stefan. Dik linja perikoluża. Linja perikoluża. Dejjem tibqa' dik iż-żifna tal-min ħajkun il-mimmi. Ma u għek qed inħoss li qed nitlu fi modijiet iktar perikolużi mir-ring. Perikolużi aħjar slip. Hemm ġi xajnejn użaw waħda oħra daqshekk waqfet. U fuq dak l-erf antik ta' ċoqqos narawkom id-dieħla, saħħit. Lex narawkom id-dieħla, issa l-sponsors tiegħi issa bro. U fuq dak l-erf antik ta' ċoqqos, issa sa nagħlaq jien nirringrazzja l-azzjendi li dejjem inħeġġiġkom biex tagħmlu użu mill-prodotti u mis-servizzi tagħhom, dan għaliex mingħajrhom dal-podcast ma jsirx u ma nies li qed jgħinu sabiex dan il-proġett li dejjem jara kif jagħmel u jkompli iwessa l-proġett tal-kelma ħilsa f'dan il-pajjiż mingħajrhom speċ ta' ma jistax ikun. Dawn l-azzjendi huma il-Browns, Seamless, Derek, Free Hour, Manux, EMS, Lavazza, Tronics, Garmin E-Cabs, Franks li lejna ġabilna dal-whisky nduqu sandeqquh l-oħrajn madwar dakinhar. Hija u għandna wkoll żewġ kodba u nixtieq insem il-Kutriko ukoll li qed jagħmlu li lejsiż id-dar. Għandna wkoll żewġ kodba l-patruni tagħna li qegħdin x'imkien. Fejsa qajja ma żewġ kodba inti tħobb taqra wkoll u bruqat li. Xi tħobb taqra? L-iktar naqra autobiografista sportiv u hekk. Imma kultant naqra kodba fuq
storja u daw l-affarijiet. Ħafna affarijiet naqra kull-jum, boxing, sports, naqra Times of Malta. U int kont tikteb, għadek tamlu dak il-blog? Li għamadnix xieħod ħafna ħin u m'għandix. Ħasra, għax kien entertaining ħafna kont uħub naqraħ. Mela, il-żewġ kodba li għanna l-lum huma weta Fiona Vella Oliver Gatt jismu Bizarre Malta li huwa bażament fuq ġrajiet jew misterjużi jew strambi jew insomma dak ix-xorta ta' affarijiet metafiżiċi biex nafjien u li ħor jismu Maltese Folklore u kitbu Joseph C. Camilleri. Koll nistar li ż-żewġ kodba jena ma qrajthomx, sa skonna li kienu jeżistu. Ħanadihom il-patruni tagħna, il-patruni dejjem ngħidulhom biex jaqraw mbagħad jibatuli. Sissa mhux reċensjonijiet batuli il-patruni imma kien hemm żewġ patruni li batuli żewġ kodba huma. Kollhom murmur li xammulta. U fuq dik il-nota. Apparentament, mhux apparentament, fattualment, ċoqos ħallini waħdi. Grazzi l-kull minn qed isegwi, grazzi l-patruni tagħna jekk tridu tissieħbu jkollkom l-opportunità tiġu hawnhekk fil-viewing gallery majestus ġdid li għandna ġewwa Rec Media. Tistgħu tissieħbu mal-Patreon, patreon.com/John Malija, b'ringrazzjamenti kbar lil ħabib tiegħi Mark ta' Rec Media. Għaldaqstant, by the way, għandkom bżonn kwalunkwe xorta ta' xogħol viżiv fotografiku, tfittxu studio, tfittxu imkien iktar għajr Rec Media, mux bisax armazza sninu jisu ġej Armageddon pitada, max Marku għafpost l-aktar uħut utli u fl-istess ħin ġentili u fl-istess ħin sense of humor naqxej diffikultus u koll. Unsali ħafna liħmena u grazzi Mark. Like, subscribe, għajdulna xtaħsbu fuq it-taħdita tal-lum. Il-lum kienet taħdita pjuttost differenti, kienet tieni sportiv, u nasib li kien l-Nila Ġus u ċoqos. U l-Spartan. Le, mux Simon, John. John. Somma, da kollox. Seguna fuq Facebook u fuq Instagram u daw l-postijiet kollha u jekk qed taraw din il-klip fuq TikTok u għandkom xi lokata għax titfgħu fil-kommenti fil-każ morru tfgħu fit-toilet. Saħħa. Bro, lesti. Sorry, bro. Lesti. Issa sar il-ħin li. Basta narabu Street Fighter Void. Void ma tajlix ħaqqek Hadouken!